Malta i Kattolika. Le, Kif nafu li għala jħobb? li mħabba hija komplessa mens. Għamin kif sejr nexxilek tħobb pereżempju min għamillek id-dejn. Will we be converting aliens to Catholicism? Bil-telefon najdu kemm għal-buzz Min wahda neħibu t-nejn Nifmux dwarx għadrednu Nistaqsu kifu xfatta u fejn Il-Parla Staġġar! Fuq il-Parla Staġġar! Mela, tlaqna? Mela, illum il-podcast huwa ma' ħabiba tiegħi li ġib l-iżem ta' Nadja Delikata. Nadja, il-tqat magħha meta konna qed nifilmjaw il-każin, hija persuna li hija kredenti, studjat it-teoloġija, studjat il-psikoloġija, għandha l-qalba l-Jung, hija persuna li hija karizmatika ħafna, hija intelligenti ħafna u magħha jiena ħerqan li jkolli konversazzjoni filosofika kemm jista' jkun impenjata, perswas li Nadja hija tip ta' persuna li dejjem ittik ħafna xtomodu ħerqan ħafna li kolli din il-konverzazzjoni għax ċerti kemm jien u kemm intom ħassibu ħafna valur f'dak li Nadja għandha mhux biss xitajt ma Nadja taħseb ħafna jħassiba profonda ħafna. Qabel ma nibda infakkar illi hawn numru ta' sponsors li lna ġimgħa wara ġimgħa ituna daqqatit biex dan il-podcast inkun nistgħu inkomplu nwaslulkom għal daqstant nirringrazzja lil Browns, il-Vini Capricci, grazzi li SS li nfakkar bħalissa dejn bil-Black November fejsibu skonti ta' kull xorta apparti illi għandhom staff tal-ġen bil-ħbiberija tiegħi Mali SS minn hemmhekk nibtet mortem darba sirna verament ħbieb għax kont qed nagħmel affarijiet tad-dar tiegħi u komplejna naħdmu flimkien so minn hawnhekk inselli ħafna lihom. Grazzi wkoll il-Maple, il-Lafex Media, il-Business Labs u għal-post fej jien u l-ħbib tiegħi hawnhekk li nipproduċu dan il-podcast nipproduċu il-każin aħna minn hemmhekk naħdmu hemm komunità vera ħelwa ta' imprendituri vari minn kull qasam u kull tip ta' industrija, insomma. Grazzi wkoll il-Kutriko, il-Wellbees.mt, il-Garmin 9966425 u għan-numru ta' Derek Meets, patreon.com/John Mali jekk tixtieq tkun parti minn din il-komunità vera vivaċi. Insomma, narakom minna ħadha jien u Nadja Delikata. Għart laqna. Mela, Nadja Delikata. Sewa. Hello. Merħba Nadja Delikata. Anka l-lum ftit konxu ħafna li għandi speċ ta' responsabilta illi dal-podcast nġestih sew l-iktar għax, dawn huma temi li huma probabbli l-iktar għal-qalbi kolli ngħid huma l-iktar affarijiet li naħseb dwarhom. Allura l-biża' tiegħi hija li jew sempliċement ma rnexxilix insib il-qiegħ kif jirnexxieli kultant u kultant le. Għax dawn huma affarijiet pjuttost komplikati. Jew inkella li immorru ħafna direzzjoni f'daqqa u ħadd ma jifhem xejn. Allura ħaniprova nkun id-disciplinat, naħlef li nkun iffukat u nibdew bil-mod. Mela, Nat, inti studjajt il-psikoloġija u teoloġija. Psikoloġija ovvjament l-istudju tal-moħħ u tal-imġiba. Bewħed u ieħor ilu naqra żmien li kont qed nistudja l-psikoloġija kwa psikoloġija, ġifieri s-seklu ieħor millenju ieħor. Ħasbuk xi zombi għal-Halloween. U le. Inti bl-oranġo tal-Halloween, għax illum il-Halloween qed nirreġistrawh. Xsibt fuq għal ħankun jisni pumpkin, imma le kombinazzjoni l-oranġo. Vera m'għandekx il-forma ta' pumpkin, inti. Ġib il-kafe. Trid kafe? Ma ngħidlikx le. Ma ġibbu la kafe. Mela, il-psikoloġija hija bejwed l-istudju tal-moħħ, il-fenomeni li jiġru meta wieħed. Il-psikoloġija naħseb għalija kienet l-istudju tal-bniedem. Jien naħseb dejjem kelli faxxinu bil-bniedem. Il-bniedem u idealment l-aħjar tiegħu il-bniedem. U naħseb għalhekk nimbagħad mill-psikoloġija kont qlib tat-teoloġija għax jisu il-psychology ma kienx tatni jisu biżejjed answers dak iż-żmien. Imma jiena nħobb nistudja, naħseb. Allura bħalissa nistudja l-psikoterapija li naqra differenti mill-psikoloġija. Ma ssib is-sisin tagħha fil-psikoloġija nimmaġna. Il-psikoterapija. Imma id-differenza li jiena nara ili ħafna iktar grounded u hija ħafna iktar prattika żgur u ħafna iktar
Bażi ta' relazzjoni, ġifieri inti fil-psikoterapija m'intix tant qed tistudja l-imġiba, eċetera, ma vera qiegħed titgħallem kif tkun mal-persuna b'mod li l-persuna ikun jista' kont ngħid b'mod terapeutiku, b'mod li tkun tista' tfejjaq. Naħseb dik il-kelma eżatta. Sewa, u tfejjaq, fit-terapija tfejjaq lilek innifsek essenzjalment. Jew għat-terapista li għandu speċi dan il-rwol kirurġiku. Le, naħseb it-terapista għandu rwol. Il-terapista għandu rwol. Però fir-realtà, waqt li inti tkun preżenti ma' persuna, intu kol tkun qed fiq. Għax naħseb hemm ir-relazzjoni. Ara, jiena qed nagħmel Gestalt psychotherapy. Sewa. U wieħed mill-basic dictum tal-Gestalt psychotherapy is that contact heals. Ġifieri il-preżenza minna nnifisha tfejjaq. Allura, ovvjament, it-tnejn jispiċċaw b'xi mod jitfejqu. Dik ċaġa li dal-aħħar bdejt naċċetta speċa li hija l-konnessjoni mal-bnedmin l-oħrajn li ġalek tħossok sħiħ. Għax il-bniedem għandu speċa daw żewġ dimensjonijiet li huma naħseb jien ugwalment b'saħħithom fih u naħseb anke riflessi pereżempju fil-mod li nagħmlu politika għandek min jgħidlek li aħna trid taħseb l-ewwel fuq l-individwu u l-individwu għaċ-ċentru mbagħad għandek il-kollettivisti li jgħidulek li trid taħseb l-ewwel fuq is-soċjal. U speċa dawk iż-żewġ binarji naħseb qegħdin preżenti kemm fil-mod li nagħmlu politika, kemm kif norganizzaw ruħna fis-suq. Manka fina stess li inti għandek bżonn tieħu ħsib il-parti tiegħek ta' individwu m'għandek bżonn ukoll ikollok konnessjonijiet tajbin u ġenwini ma' nies u naħseb dak li aħna nsejħu imħabba sa ċertu punt. Fil-fatt naħseb hemmhekk fejn fil-fatt għalija kien importanti l-istudu tat-teoloġija u fir-realtà jiena iktar teoloġija studjajt. Jieri għamilt. It-teoloġija x'inhi mela? Kolti itina definizzjoni. Mela, id-definizzjoni klassika tat-teoloġija hija faith seeking understanding. Faith seeking Understanding isu is-sens ta' fidi li inti qed tipprova tifhimha. Jiena ma naħsibx li kienet ir-raġuni għalfejn jiena provajt nistudja teoloġija. Ġifieri naħseb għalija it-teoloġija kienet kif nipprova nagħmel sens tal-esperjenza spiritwali. Naħseb dak kien l-entry point tiegħi għaliex ippruvajt immur għat-teoloġija. Teoloġija wkoll, issa nitkellem fuq teoloġija iktar nisranija, tradizzjonalment kienet fil-fatt iktar tipprova tagħmel sens ta' dak li Alla jgħid fuq innifsu. Jiġifieri allura scriptural interpretation primarjament minn hemmhekk kienet tibda. Imma għalik kienet biex tagħmel sens mill-esperjenza spiritwali tiegħek. Jien naħseb għalhekk bdejt, Iva. Għalhekk bdejt. Waqal fejn għażil dik it-triq biex ma stajtx minn naf titlob iktar jew tkun iktar parteċ fil-knisja jew tkun iktar preżenti ma' gruppi ta' nies li. Le, għalija ma kienx biżejjed. Għalija ma kienx biżejjed. Kien hemm din ix-xewqa ma li tirrazzjonalizza li ssib ir-raġuni. Naħseb Iva, naħseb kien hemm xewqa li nagħmel sens. U allura permezz li tipprova tifhem. Iva, kelli xewqa li nagħmel sens minn dak li għalija kien jidher li qisu mhux tant ma kienx jagħmel sens. Imma kont insiba diffiċli biex nispjegah. Ok. Ovvjament l-idea ta' raġuni u loġika u reliġjon ġeneralment ħafna nies jaħsbu dwarhom bħala żewġ affarijiet diverġenti. Li speċjalment biex tasal għal Alla trid il-fidi u mhux il-loġika. Dak huwa mhux ngħidu l-konsens, ma ħafna nies li hekk jaħsbu. Inti taħseb li triq tista' twittija bil-raġuni. Isa qed tgħidli li hemm nies li jaħsbu li l-fidi mhix loġika, jew li l-fidi ma tagħmilx sens. Le, assolutament bil-maqlub. U t-teoloġija proprju hekk li tipprova turi kemm fil-fatt mhux talli mhux il-każ, imma li inti tipprova tispjega bl-aħjar mod possibbli. Ara jiena ma naħsibx li qed ngħid affarijiet daqshekk straordinarji, jiġifieri naħseb aħna kollha f'ħajjitna jkollna esperjenzi li jkunu qawwijin. Inti semmejt il-kelma prinċipali ta' x'inhi esperjenza qawwija, l-esperjenza tal-imħabba. Jiġifieri naħseb it-teoloġija ġeneralment inkunu naħseb jiena tip ta' nies nippruvaw nagħmlu sens ta' dawn l-esperjenzi qawwijin. U minix qed nitkellem jiena f'affarijiet ta' jien naf għax tisma' affarijiet straordinarji jew tara affarijiet straordinarji. Le, fejn qisek you are in touch ma' xi ħaġa kbar minnek. Li tħallik ukoll bla kliem.
fil-fatt meta kont nistudja s-psychology, jiena dejjem kelli dal-interessi għatlek, il-bniedem fl-aħjar tiegħu. U kont spiċċajt għamil din it-teżi żgħira tal-undergrad insomma, u propju fuq hekk kienet kif isu b'mod psikoloġiku tipprova tispjega daw l-esperjenzi mistiċi. Tgħidli minn fejn ġie dal-interess. Ma nafx. Jien dak it-tip ta' persuna. L-ewwel teżi tiegħek kienet fuq esperjenzi mistiċi. Kienet, iktar milli kienet fuq l-esperjenzi mistiċi kontet dak iż-żmien kienet bdiet din l-idea ta' neurotheology anke dak iż-żmien. It is this famous idea of is God in the brain. Is God in the brain. Iġvi daw l-esperjenzi pjuttost straordinari li jiena qed nitkellem fuqhom, li ħafna minnhom jistgħu jkunu anke drug-induced. Daw kif tispjegahom, sempliċiment għax il-moħħ tagħna b'xi mod huwa wired b'dak il-mod, issa ovvjament iva wkoll għax il-moħħ tagħna bil-fors. U m'għandi l-ebda diffikultà biha dik jien. Però jiena naħseb ukoll li mhix biss għax il-moħħ tagħna huwa wired b'dak il-mod, naħseb jiena għax il-moħħ tagħna wkoll b'xi mod u maniera is picking up on something real. Okay. Issa dik forsi diki lat ta' fidi, probabbli diki lat ta' fidi, ġifieri m'għandix dubju li dak is-sens ta' xi ħaġa ikbar minnha teżisti. U naħseb qatt ma kelli dak id-dubju f'ħajti. Ġifieri dal-interess jiena ma nafx ngħidlek meta beda, dejjem kien hemm f'ħajti. U wasalt f'punt fejn ukoll kelli anke l-opportunità. Ma kieku jkollok tissintetizali x'kont qed tfittex meta żilt tisma' jien ħanaqbad it-triq tat-teoloġija. Għax inħoss li moħħi hemm ċertu momenti fejn joħoss li huwa jeżisti f'kuntest ħafna ikbar li hija xi ħaġa irraġunata speċi sa ċertu punt. Ngħixu f'univers, u univers huwa li ma tistax tkejjel kemm hu kbir li moħħok m'għandux dik il-fakultà. Però inti issa qed tipponta xi ħaġa kważi iktar minn hekk, isu forsi xi dimensjonijiet ta' realtà li inti ma tistax tipperċepixxi. Jiena naħseb wasalt ta' dik id-deċiżjoni fir-realtà meta ġejt konfrontata b'żewġ tipi ta' esperjenzi li kienu opposti. Ġifieri l-ewwel job tiegħi kien in a mental health context u allura stajt nara sofferenza kbira tal-bniedem. U fl-istess ħin dejjem kelli din ix-xewqa, iktar mill-xewqa dejjem kelli dan is-sens li l-bniedem huwa qisu l-iktar sħiħ meta jkun attuned ma nafx kif kont nispjega, qisu din l-esperjenza iktar sħiħa anke ħansejħula ta' spiritwali u ta' trascendent. U ovvjament inkun nistudja psychology, jiena dejjem kont naqra nerd, ġifieri ħanajtu l-verità kollha. Għalija kienet ovvja li ħankompli nistudja, u meta bdejt jisni nfittex se nkompli nistudja, bdejt nirrealizza li nkompli nistudja psychology, jisu mhix qed tintużjażmani biżejjed, mhix qed tintużjażmani, jisni nixtieq xi ħaġa iktar challenging ħankun għad kollox. U spiċċajt ċirkustanzi fil-ħajja li għattara interessanti din. Teoloġija, issa ovvjament, speċjalment qed nitkellmu dak iż-żmien, mara tmur, jiena l-Kanada studjat it-teoloġija, mara tmur il-Kanada tistudja teoloġija kienet Ma tinsemax prattika? Għaxxejn, hija ġennata manija. Le, ma kien prattika xejn. L-istudju kien purament biex tinvestiga l-esperjenza umana tiegħek. Dik l-investigazzjoni ta' esperjenza umana, imma anka ħankun kollox l-avventura li mur il-Kanada, ġifieri kienet ukoll parti straordinarja minna. Ma tistudja affarijiet oħrajn il-Kanada, mhux għalfejn tmur tistudja teoloġija. Dik iva. Ġifieri naħseb jiena mort tal-avventura kbira miż-żewġ aspetti. Ġifieri b'mod umani kienet avventura vera sabiħa, naħa l-oħra tad-dinja, kultura kompletament differenti, persuni minn kull kien fid-dinja. U mort nistudja xi ħaġa vera astratta, challenging. Kienet għamilt kollox Trump, naħseb. And it was fine, I loved it. I loved every second of it. U x'kont qed tfittex allura? Kollok it-tini paragrafu ta' jiena studjati teoloġija biex nifhem xem wara l-portira tal-eżistenza, xem li... Fil-bidu hekk bdiet naħseb, għax qed nipprova nesplora imma dan is-sens ta' spiritwalità xi fisser. Ħankun għadt il-verità kollha. Għax hija biss f'moħħi, ġifieri jiena kelli dan id-dubju li hija biss f'moħħi, minn hemm bdiet. Dak id-dubju telaq? Ħanajdlek, inħossni li hija mistoqsija li fl-aħħar mill-aħħar irrelevanti. Ħanajdlek għaliex. Għax jiena nara li b'mod prattiku tgħinni f'ħajti.
Ġvirina nafda iktar milli għax temmen li tafda li fil-ħajja hemm xi ħaġa ikbar tajn biex il-ħajja tgħixha b'mod aħjar. Meta ngħid b'mod aħjar mhux għax b'mod aħjar għax tkun persuna iktar tajba, imma għax meta tispiċċa tiltaqa' ma' diffikultajiet enormi ma tiddisprax. Ġifieri taħseb li hija irrelevanti għax anke jekk Għax nippreferi ma niddisprax. għax tippreferi ma tiddisprax. Ġifieri inti sib utilità fiha. Iva, Li ukoll. biex tagħmel sens mill-luġieħ u l-mewt u s-sofferenza Ukoll. biex huwa tajjeb illi jkollok. Iva. Li jkollok sens ta' tama. Sens ta' xi ħaġa li tista' tafda fiha li hija mħabba. Sens, li fl-aħħar mill-aħħar dan kollu jagħmel sens. Din hija ovvjament xi ħaġa li frekwentament tadili minn moħħi, mhux biss l-idea ta' sofferenza, speċjal l-idea li jiena twilit bniedem u bniedem li huwa konoxxenti tal-fatt li ma ħajsofri, nies li jħobb ħajsofru, il-fatt li twilit biex essenzjalment imut. X'tagħmel minn din il-proposta li jien insib pjuttost diffiċli, kultant insibha kattiva, u dejjem insibha assurda. Ħaniprofa naħseb nibda b'tal-mewt. Illum għatlit Halloween. Jien ma naħsibx li għandi relazzjoni daqshekk stramba mal-mewt. Ġifieri naħseb jiena ironikament inħoss li għandi relazzjoni tajba mal-mewt. Ġifieri għalija fl-aħħar mill-aħħar li interessani li meta nasal fl-aħħar ngħid għamilt l-aħjar li stajt. Isu dak biss li nistenna mill-ħajja. Jekk inħossni li ħanajt m'hemmx għalfejn laqqas f'kull mument, imma jekk inħossni li f'ħajti għamilt dak li kien jagħmel sens, din il-kelma tagħmel sens kif qed tinduna nirrepeti għalhin kollu. Jekk inħossni imma li fid-diversi tappi ta' ħajti għamilt affarijiet li tawni sense of meaning, li tawni sens naħseb ta' paċi miegħi innifsi, anka jekk issofri inħossa li ma jimpurtax daqshekk, taċċetta li hija parti mill-ħajja. U il-mewt ukoll hija parti mill-ħajja. Kien hemm punt f'ħajtek meta aċċettajt is-sofferenza bħala parti mill-esperjenza umana tiegħek? Naħseb punt kruċjali kien fil-fatt is-sena l-oħra meta miet hija. Ġifieri meta hija wasal fl-aħħar letteralment, l-aħħar ġurnata ta' ħajtu fuq is-sodda tal-mewt. Letteralment, konna l-familja mdawrin miegħu. Stajt nara li hija kien għamel l-aħjar li seta'. Anka jekk ħajtu kienet qasira, hija kien iżgħar minni. Għamel l-aħjar li seta' u kienet imut bil-paċi. L-aħħar kelma li samna flimkien kienet propju li kien grat, kellu sens ta' gratitudni qawwija għal dak kollu li kienet jgħix, speċjalment fl-aħħar xhur li kienu iktar ta' tbatija. Ftakru jgħid li inħossni grat, anke jekk fadal li daqshekk bis-saħħa nħossni grat. Kien straordinarja, ġifieri l-lezzjoni li għallimni u jmut kienet esperjenza ta' paċi tremenda. Naf li paradoss, imma jiena ħassejt, u mhux jiena biss, ġifieri konna. Minn fejn il-paċi tremenda ġiet mill-kuraġġ li wara? Mill-kuraġġ li wara. Mill-kuraġġ li wara, mis-sens ta' aċċettazzjoni. U għalik, għax għad kienet speċa lezzjoni, u naf li jettaj li speċa lezzjoni li imnisla minn il-gratitudni li wera l-ħajja, u għet nieħu għet ninferixi ma nafx kienx korret li forsi stajt iżid iktar gratitudni inti f'ħajtek ukoll? Per eżempju, li jiena kun hemm ħafna momenti fejn ħajti noħodha for granted, u kien hemm ħafna momenti fejn saħħti noħodha for granted, u kien hemm ħafna momenti fejn ħbieb dawk li nħobb noħodhom for granted. Imbagħad tirrealizza li m'għandekx toħodhom for granted dawn l-affarijiet meta tiġi wiċċ imwiċċ mal-mewt.
Ma ironikament, anka meta ġejna wiċċ mal-mewt, ironikament rajta li kienet ukoll esperjenza qawwija ta' paċi. Stennejt li jek se tkun. Ma stennejx li ħad iġi, dik kienet l-ironija. Imma meta ġiet, Ma stennejx li ħakun hemm xatt qrib li se jmut. le ma kontx qed nistennija. Speċjalment daqshekk qrib u daqshekk għadu żgħir, ġifieri għalija l-mistoqsija l-ewwel mistoqsija kbira li ġietni kienet għaliex hu mhux jien. Ok. Ovvjament, M'hemmx risposti għal dan mistoqsijiet. imma jiena nħoss li inti forsi kont qed tfittixhom le meta tkun qed tfittex fit-teoloġija. X'nista' nsib fl-iskrittura fil-kelma tal-Alla, x'nista' nsib fit-talim nisrani illi jista' jibda jweġġibli minn daw il-mistoqsijiet il-kbar. Le? U x'jagħmel sens ta' da kollu, x'jagħmel sens ta' il-ħajja l-mewt is-sofferenza, l-imħabba li jiena feġġejt f'dan univers mingħajr ma tlabt il-ħadd biex x'inhi l-jigsaw puzzle. Għax kultant tħoss, jiena kultant nħoss li vera twil daw ħafna mistoqsijiet u nħossu ftit kultant nħossu kastik kultant le li għandi daw il-mistoqsijiet ngħid mhux aħjar kol balena, pereżempju jew kont jidna f'naġa, mhux qed naħseb fuq daw l-affarijiet, meta minflok jiena biċċa minn jigsaw puzzle. Biċċa minn dik il-jigsaw puzzle illi f'ċertu punt ħatosfor u naf li ħatosfor. U ma tant jinżajra fl-iskema ta' kollox illi qatt ma ħankun naf għalfej ġejtaw. U dik toħloq li naqa' frustrazzjoni. Jien naħseb iktar sempliċi minnek. Matriċ, it's a very low bar, Nadia, very low bar. U naħseb inqas fil-fatt. Taf li fis-snin li għamilt nistudja teoloġija, ironikament, iktar fittixt mistoqsijiet li kienu, ironikament, ħafna iktar astratti. Imbagħad ġejt, meta ġejt għad-dunkwe imma, irrealizzajt li pereżempju f'din l-esperjenza ta' ħija kienu enuni ħafna alla volja fil-bidu kont naħseb li kienu estratti. Ħanati eżempju konkret. Jiġifieri teżi oħra li għamilt. Kemm il-teżi għamilt? Ma nafx, ma niftakarx. Teżi mhux kull darba li tispiċċa. Iva, imma l-istudju ta' teoloġija ovvjament mhux degree wieħed, it's multiple degrees. Okay. Ġifieri għamilt. Iġi biex tagħmel id-dottorat inti tagħmel numru ta' degrees qed nifhem sew. Kont għamilt il-Master of Divinity, ġifieri għamilt dak l-ekwivalenti tal-qisu jisseħ fil-fatt il-baċellerat ta' teoloġija, ironikament, Master of Divinity, liċenzjat fit-teoloġija, dottorat fit-teoloġija. Sewa, u kull darba tagħmel teżi. Skużani, badna digressjoni, kont se tgħidli l-mistoqsijiet li kont. Ara x'kienu da tip ta' mistoqsijiet li interessawni. Ġifieri l-ewwel bdejt din il-mistoqsija ta' kif nagħmel sens ta' dawn l-esperjenzi straordinarji. Imbagħad tħalt u naħseb di li kienet laqtitni, tħalt iktar milli għax l-istudju tal-iskrittura, tħalt f'din l-idea ta' fit-tradizzjoni tal-Knisja, dawn in-nies kbar. Ġifieri persuni hekk ismijiet ta' intelligenza enormi li għalihom din il-mistoqsija wkoll kienet tagħmel sens. Ġifieri li għalihom il-Kristjaneżmu kien jagħmel sens, dik kienet taqtitni. Allura ma twasalt tal-mistoqsija, imma l-insara li jemmnu li Ġesu Kristu huwa Salvatur u Salvatur ta' kulħadd. Di kif tinkwadra ma' reliġjonijiet kollha. Dak imma qed ngħid ġifieri mort għal dal-mistoqsijiet astratti. Isu x-xewqa tiegħi b'xi mod dejjem li nagħmel sens ħatta mill-lat astrat. U bqajt nesplora dan il-lat astrat, imma fir-realtà meta ġejt għad-dunkwe, ġifieri meta għaddew 20-25 sena minn ħajti, ġifieri wara li nagħmel dan ix-xogħol kollu, irrealizzajt li fl-aħħar mill-aħħar ir-risposti li iktar kienu jagħmlu sens dal-istudju kollu kienu propju dawn. Ġifieri ir-risposta kienet meta kont qiegħda Mater Dei s-sodda ħdejħija li ngħid is-sens ta' paċi li qed inħoss issa jagħmel sens. Għax mhux jiena biss ħassejta u qed nesperjenza u qed nipprova nagħmel sens minnha, għax qabli kien hemm ħafna persuni oħrajn
li ħasew l-istess ħaġa u jippruvaw jagħmlu sens minnha wkoll u kellhom risposti intelligenti. Qed jippruvaw jagħmlu sens minnha minn dan il-mument arketipiku li ħatetlef il xi ħadd. Minn dak biss, imma anke mill-esperjenza, l-ewwel saqsejtni x'inhi t-teoloġija. Il-fidi li inti tipprova tagħmel sens minnha, il-fidi li inti tipprova tifhimha. Dini, jiġifieri din hemm tradizzjoni. Aħna l-bnedmin dejjem nippruvaw nagħmluha, dik li qed nipprova ngħid jiena. Li dejjem nippruvaw nagħmluha xiex. Li nippruvaw nifmu dawn l-esperjenzi straordinarji. Sewa. Issa waħda minnhom esperjenzi straordinarji tista' tkun li inti tkun ikkonfrontat mill-mewt ta' persuna li tħobb. Oħra tista' tkun ikkonfrontat mill-esperjenza tremendament sabiħa li jkollok it-tfal. Ovvjament jien għandi tfal ukoll, ġifieri dik ukoll esperjenzajta. Jew inkella dawn l-esperjenzi spiritwali f'kuntesti differenti. Għalija dawn ma l-esperjenzi spiritwali. Esperjenza spiritwali qawwija hi meta persuna għax tħobb persuna oħra tkun kapaċi tagħmel sagrifiċċju għalija. Ġifieri dawn huma li tinfisser bihom jiena bħala esperjenzi spiritwali li joħdu kisu barra minn norma li mhux biss li semmejt inti l-ewwel merely survival isu. It is not just a question of Naħseb survival. qabel ma bdejna ta' survival semmejt. Għandna nitkellmu. Naħseb jumej. Eħe. Ovvjament waqt li tajda l-affarijiet, però ta' survival kien ta' dejja minn moħħi. Biex jien naħseb li hemm utilità kbira illi inti pereżempju tkun toxa meta tara l-uliedek. Eżatt. Jien fis-sens min ixert li hija xi ħaġa daqshekk spiritwali. Ara, hemm livell bioloġiku żgur. Żgur. Ġifieri, jiena niftakar meta kelli l-Sofi u kelli x-103 deni u il ma norqċi 4 ijiem u di fit-3 ta' filgħodu, fit-3 u 5 ta' filgħodu, fit-3 u 7 ta' filgħodu, fit-3 u 10 ta' filgħodu, tridni mmur inqandilha u noqgħod indur bija mal-flet jinqas qed nara kullum kien iddur bija di għadha tibki tirremetti fuq u jiena qiegħed għad li kieku di ma naduraħiex, ta' mux mal-ħobb, ma naduraħiex, kieku di xutjaj ta' barra tlaqta fuq l-adba u jgħamil ħatiħor. Zgur. Ma għamiltix. X'tagħmel le, toqgħod taqla ġo fik u tħossok tajjeb. U tissemma fil-għod tajt kemm nħobba kemm pappa tajjeb. Tħossok illi inti għandek kellek xi missjoni kosmika u kompletajta. Issa, meta mbagħad fl-aħħar torqod jew kont immur għax-xogħol, konnot li kontempla, ma dak għalfej. Ovvjament, tagħmel fis-sens. Jekk inti kollok tħares lej, naf kif ħares lej id-dinja, per eżempju Dawkins, the idea of the selfish gene li dejjem qed tipprova tipperpetwa ruħha minn ġenerazzjoni għal oħra, jekk il-ġeni tagħna bħala bnedmin qed jippruvaw imorru minn ġenerazzjoni oħra u jissopravixxu, mela huwa utli ħafna li l-missier dik it-tarbija li ma tistax tiddefendi ruħha lest jagħmel kollox għaliha. U illi moħħi, il-moħħ paternali tiegħi, tini speċa daw l-injezzjonijiet ta' kuntentezza kull darba li jisnid naf, sa' tilab video game u taf kif meta tuħu l-moniti tkun ta' Super Mario, jisutik daw l-injezzjoni. Mill-lat ta' sopravivenza, dik l-equation kollha tagħmel sens, però mbagħad hemm mistoqsija ikbar. Tipo għalfej. Għalfej interessana mis-sopravivenza, għalfej interessana, għalfej in-natura jinteressa li tibqa' tipperpetwa ruħha. Fej sejra, din il-mistoqsija li għandina wkoll. U forsi ma nafx għax ħsibt dwarha. Fej sejra, mela, ħalli prova nagħmel spjega żgħira. Jekk insir wis astratta li ftit, noħdu waħda rewind u nerġgħu nibdew. Imma dan huwa univers li l-istruttura tiegħu jew il-mod li jiffunzjona huwa billi jaqbad parti minnu, jiblaħħa u minn dik l-enerġija li jkun bela jibni xi ħaġa oħra. Din hija vera li jekk naf tkun xemx, pereżempju xemx tikolli l-anfisa, tisplodi tagħmel black hole, mill-black hole tagħmel daw il-waves, mill-waves jitwildu stilla l-oħra, imma hija x-xemx li tikolli l-anfisa. U din tibqa' tirreplika ruħha. Kullum kien sa jiena nikol bajda, mbagħad għandna jiena mmut, mbagħad ikun niddud, u speċa aħna il-ħin kollu qed nieklu l-xulxin. Illi mbagħad speċa tul is-sopravivenza, inti dejjem qed tara speċa dell-evoluzzjoni, l-affarijiet qed jibidlu kull darba li jkun hemm din it-tranzizzjoni jew tranzazzjoni ta' enerġija, dejjem l-affarijiet qegħdin jinbidlu sa fil-każ tal-pjaneta tagħna li sta nara li jisom tul iż-żminijiet iċ-ċivilizzazzjoni tagħna sejra l qudiem. Isanda din it-tir li tmur il qudiem. Fejn sejra?
Alla, fej sejra. Taf li jina iktar li affaxxinani f'din l-istorja kollha, iktar milli il-kumpless sħiħ fejn hu sejjer. Fl-istorja li inti rrakkuntajt tat-tifla, il-fatt li inti sirt persuna aħjar żgur mhux forsi wara li 100%. kellek dik l-esperjenza. Jiġifieri għalija hija what happens in your life then it is going to be mirrored in the collective or in the universe because you matter. U naħseb għalhekk naħseb jiena fl-aħħar mill-aħħar anke fit-traġitt ta' ħajti u l-interessi akademiċi tiegħi u sejħilhom li trid. Għalhekk naħseb il-persuna għalija huwa importanti. U biex nerġa' mmur lura ma fejn bdejna kienet inti semmejt l-individwu, the need for survival or whatever it is. Anzi naħseb inti bdejt l-individwu kontra l-kollettiv. Jew il-kollettiv. Jiġifieri anke inti kontettajt. Jiena naħseb li meta naħsbu in those terms ta' kontra. Ġifieri le l-individwalizmu, is-suq ħieles pereżempju l-iktar importanti, le il-social welfare l-iktar importanti. Jiena naħseb li t-tnejn importanti. U issa dan hu l-punt għalija għalmenu mit-teoloġija nisranija. Ġifieri għalmenu il-mit nisrani dawk it-tnejn jiġu flimkien f'dan il-kunċett ta' il-persuna. Għax il-persuna hija dejjem relazzjonali. Jiġifieri inti tikber fir-relazzjoni mat-tifla, inti tikber fir-relazzjoni mal-mara, inti tikber fir-relazzjoni mal-kollegi, inti tikber fir-relazzjoni mal-ħbieb. U dawn ir-relazzjonijiet l-istess mistoqsi, l-istess punt li għajjimtna fit-terapija li inti għalkemm tkun it-terapista qed tipprova tgħin il-persuna l-oħra, fir-realtà f'dik ir-relazzjoni nnifisha intu wkoll tikber. Jiġifieri there is this mutuality. U in some way, shape or form, this mutuality isa tieħdok pass il-qudiem. Jiena nista' nsejħilha li it makes you closer tqarbek tgħid bil-Malti lejn is-sens divin se jaħdu li trid. Ma di li fil-bidu kont qed nsejħilha xi ħaġa ikbar. Tista' sejħilha l-univers, sejħilha li trid, imma hemm traġitt. Ħala qabad il-kunċett ta' tikber. Iva, jaġobni ħafna dak il-kunċett. Għax inti għat li inti tikber f'relazzjoni ma' ħaddieħor. U hija marbuta wkoll ma' dak li kont qed ngħid fuq iċ-ċivilizzazzjoni. Ċivilizzazzjoni issa dejjem qed tiżviluppa. Isom l-istess kunċett qed jidwuma fuq livelli differenti sewwa. Tikber, imma mlejxiex, fejn sejjer? Trid ir-risposta teoloġika. Imma risposta teoloġika risposta sempliċi. Jiġifieri once again, ir-risposta teoloġika hija li tikber lejn Alla. Għaliex? Għax ir-risposta it-teoloġija. Ma tista' tieni risposta teoloġika li għalhekk qed ngħidlek it can seem like jista' jiddiġerija xi li huwa agnostiku. Ma sibx li għadni agnostiku, Madonna naħseb li kredenti. Se naraw. Ara, ir-risposta teoloġika nisranija hija sempliċi immens u nirrepetija fil-klassi miljun darba kuljum qed neżaġera ma forsi mhux biss. Għax hija dan is-sens ta' why do we exist? Tista' tara inti l-mistoqsija mill-lat ieħor. Għalfejn jien twilit, għalfejn twilit int, għalfejn neżistu, għalfejn teżisti l-umanità. Sewwa. U teoloġikament hemm mistoqsija hemm risposta waħda u sempliċi. Għax Alla kkrea, għaliex għax Alla jħobb. Issa, Alla jħobb u allura krea. U meta krea, imma dan il-punt, ikkrea wkoll il-bniedem li għandu wkoll libertà bħal Alla li jħobb. Allura il-punt tal-eżistenza jiġi li l-bniedem jitgħallem jikber li jħobb il-Alla. Very simple. Very simple. Ġifieri aħna fir-realtà għalhekk relazzjoni għax nitgħallmu inħobbu. It's very simple. L-evoluzzjoni fil-ħajja tal-bniedem mill-lat teoloġiku hija il-kapaċità li dejjem qawwi jew saħħaħ il-kapaċità tiegħu li jħobb. Jiena kieku jkolli nipprova niddistilla b'mod uber sempliċi iva hekk nippreżenta.
li titgħallem. Mod mhux uber sempliċi. U le, mbagħad il-punt mhux uber sempliċi tista' toqgħod titteoloġizza u din imħabba iktar milli titteoloġizza. Anzi, ħannoħdok Toħda waħda. fil-prattika, hemmhekk tiġi l-affari mhix sempliċi, għax inti faċli tajt top, imma l-imħabba hija komplessa immens. Għamin kif sejr nexxielek top, pereżempju l-min għamillek id-deni. Imma dak il-punt li top, li inti titgħallem top, anka dak li ma tantx tixtieq top. Inti l-ewwel Diffiċli ħafna dik. U diffiċli ħafna u ma naħsibx li jinlest li naċċetta li speċa. Ma naħsibx li jinlest fuq livell prattiku ma naħsibx li jinlest li naċċettax. Mela, biex nmuġi bħal dik il-parti, naħseb li hemm ċertu nies li jkunu abbraċċaw ċertu mod li imexxu lilhom infushom fid-dinja li l-imġiba tagħhom hija distruttiva ħafna. U inħoss illi jekk dak it-tip ta' nies tħallihom jagħmlu li jridu fis-soċjetà, is-soċjetà ħadbati. Ħajkun hemm dik li jiena nħoss hija l-ikbar tnub li hija dbatija ta' xejn, dbatija l-gwadan ta' ħaddieħor, dbatija intortament. Nistgħu nsejħulu ħażen? Il-ħasen. Imma għandi bist il-page l-oħra, sa? Nistaw nsejħulu l-ħasen. Nsejħulu li ma jtnifem. Jien nħoss bħala persuna li jommi rabbitni kif rabbitni, li missier għandi ċertu responsabiltajiet. Naħseb għandi, ma nafx nħoss li għandi dmir li ma nħallix il-ħasen jiprolifera. Issa, nista' nħobb il-xaħat illi huwa makjaveljan jew soċjopatiku li qed jagħmel ċertu livell ta' ħażen illi jikkawża l-uġieħ. Ninsibha vera diffiċli biex dik is-somma naħdimha u r-risposta tkun li inti ħag. Le, mela ħanieħu naqra pass lura. L-għed ma naħsibx li l-imħabba tesprimija biss għax tagħti ħag. Ħanibdew minn dik. Ġifieri kultant l-imħabba tesprimija billi tagħmel affarijiet diffiċli wkoll, ġifieri forsi l-imħabba jkollok bżonn tesprimija billi persuna anke f'dak il-mument ikollok tweġġaħħa mal-ġid tagħha. Naħseb bħala ġenituri d-disciplina ma' tfalek hi, essenzjalment, li inti tipprova tagħmel naqra boundaries. Li kont qed naħseb però li aħna kultant qisu inħarsu lejn il-binarju bħala tajjeb u ħażin. Issa, il-binarju tajjeb u ħażin naħseb tajjeb. Pero naħseb hemm mod ieħor kif nistgħu nħarsu lejha din li dak li huwa ħażin, issa I don't want to sound like I am pathologizing. Però jiena naħseb hemm mod kif li minflok inħarsu leh bħala l-ħażin, nużaw metafora oħra li huwa marit. Jiġifieri qisu l-żewġ binarji jiġu is-saħħa u dak li hu iktar marit. U jiena taffaxxinani ma nafx fuq li ma mim din rajta x'imkien fuq Facebook dak tip ta' din l-idea li fl-evoluzzjoni nafu li it is a hominid, nafu li issa huwa l-uman għax issib skeletru. U dak li skeletru juri li l-persuna pereżempju xi darba kienet kisret saqajja u dilgħad ma reġgħet fieqet. Jiġifieri dan li jiena kont insejjaħlu what makes the human extraordinary, li aħna kapaċi nikbru u nikbru fl-imħabba, għax aħna kapaċi anke nfejqu. B'xi mod u maniera min ikun marit nippruvaw għalmenu, mhux dejjem, min ġed ngħid li dejjem nagħmluha. Imma naħseb b'ħafna kuraġġ jirnexxielna li noqogħdu mal-marit, nieħdu paċenzja bih u nippruvaw nikkurawh. U ma naħsibx li hemm raġuni ta' sopravivenza għal xiex namlu għadin. Għax annimali oħrajn, jekk inti tkun dajjef u debboli u marit, probabbli ħajabbandunawk. Li l-bniedem din ma jagħmilix, jien naħseb hija biss sinjal ta' mħabba li inti persuna ma tabbandunajx imma tipprova tfejjaqa. Jiġifieri forsi dak li qed insejħulu l-ħażin, forsi nsejħulu lil persuna marida u nippruvaw nikkompatuha u nippruvaw ngħinuha, issa minix qed ngħid tifhimniex ħażin, jiġifieri minix Madre Teresa, imma minix qed ngħid li faċli. Imma hawn persuni straordinarjament kapaċi jagħmluha din. Madre Teresa nifisha.
ma nafx biżejt fuq Madre Teresa, però li naf, mela, wow, ġviri, ġibni f'posti. Mela, di l-idea ta' li terġa' tinkwadra l-idea ta' tajjeb u ħażin għal san u marit, naħseb hija healthy. Healthy, ironikament. Stranament, ironikament, eżatt. U jien rajta f'ħajti stess, biex jien kont persuna ħafna aktar patologizzata, meta ma konx nfittex terapija, ma konx nfittex li nara f'xem fija li huwa muġuħ u qed jirreaġixxi lejn id-dinja minn dak l-ġieħ. U l-fatt illi biex kont daqshekk monokromatiku hija xi ħaġa li ħaġġan li tipo ħajkolli nirrefletti naqra dwar. Ma sens Li monokromatika. għatlek le tajb u ħażin u l-ħażin ilu nesterminawh. Tipo probabbli John ta' issa ma jkunx jixtieq li kollu John ta' 20 sen ilu fis-soċjetà, qed tifhimni? Interessanti. Naqa projection. Mela. Okay. Ġieli fuq dik naqbel u ġieli diskutejta, ġifieri meta kont nagħmel pereżempju xogħol il-ħabs, kont tara nies li jkunu żbaljaw. U tara l-uġieħ kbir li għandhom, u tara kemm isiru nies aħjar, mhux għax li jien għandi speċjalijiet li niġġudika x'in bniedem aħjar, imma bniedem li huwa ħafna iktar li għandu ħafna aktar serħan qisu f'ruħu hekk. Ekku. Meta konna ngħaddu qisu minn dan il-proċess terapeutiku li konna nagħmel magħhom u li kienu jsibu xi ħadd li jisma' għallhom li ġej l-erba' fit-taliħin u hemmhekk kienu u tkellimna u ktibna flimkien u eċetera, li kien hemm dik il-konnessjoni bejnietna tajt li kemm il-darba kpejna flimkien, ġifieri nies li huma ma tazzardax, imma meta mbagħad tibda tqaxxar il-basta tal-psike u ssib fejn ġurjat, issib illi fl-aħħar mill-aħħar il-bniedem għandu bżonn dik il-konnessjoni, għandu bżonn dik l-imħabba. U ssib persuna sabiħa naħseb underneath it. Naħseb il-biċa tan-nies huma hemm żgur dimensjoni sabiħa f'ħafna nies. Nixtieq ngħid kulħadd. Nixtieq ngħid li kulħadd għandu dimensjoni sabiħa, però mbagħad mhux kulħadd għandu l-kontroll illi jew id-disciplina illi iwarrab dik il-parti li mhijiex. Pereżempju, naħseb xi ħadd li vera kiteb karattru tajjeb hekk, ma nafx għax rajt Money Heist. Ne. Money Heist huwa series, insomma, kitbu dal-kitib Spanjol, l-ewwel season huwa eccellenti l-bqija żibel. Imma l-ewwel season jikdbu għandhom dan il-karattru ismu Berlin. U Berlin ukun psikopatiku essenzjalment, però fil-psikopatija tiegħu xorta kollu a code of honor, a code of value, like you don't leave one of yours behind, u dal-affarijiet. U tista' tara kemm in small bursts ikun kapaċi jempatizza. U din kienet l-esperjenza tiegħi wkoll meta lqajt ma' nies li probabbli s-soċjetà tajt dawn psikopatiċi jew dawn soċjopatiċi. Ġifieri naħseb li jien naħseb li l-bniedem għandu ħafna dimensjonijiet, għandu personalità waħda b'ħafna sub-personalities fiha, skont l-imparti tal-psika tiegħu tmiss toħroġ dik il-parti tal-personalità. Issa, jekk ikolli nerġa' ndaħħal naqra teoloġija, għalija din oħra interessanti ħafna fit-teoloġija nisranija, let's call it that, li b'xi mod u maniera teoloġikament ma konċett ngħid jiena għax il-bniedem, il-kreazzjoni, il-ħolqien kollu ġej minn Alla, eċetera, eċetera. Il-punt tagħha dik li tafda jew temmen u din hija għalija hija ħafna iktar diffiċli biex temminha milli biex temmen jeżisti Alla kultant kif qed tajt int. Li l-bniedem fil-qalba ta' qalbu dejjem jibqa' ġbija tal-Alla, meaning jibqa' b'din iżbuħija, b'din it-tjubija li allura trid kultant tqaxxar ħafna layers imma b'xi mod dejjem hemm medda din. U qed insemmiha għax timxi pari passu eżattament ma li qed tajt inti li hija iebsa biex temmina din meta tiġi fiċ-ċirkostanzi tal-ħajja, meta tara
Issa mhux is-sofferenza bħal mart, imma s-sofferenza li l-bniedem jagħmel fuq ħaddieħor. Jimponi fuq Violenza pereżempju. Il-bniedem minn ħsieb mhux wisq aktar minn xadina bla sur. U l-gażinerina inqas xadini u iktar nemmi. Għalek, kull narda ġimma flaxija fejn id-dibattu mi kollox. Rejt kurrenti, storja, politika. Laqwa li l-ħsieb u għassan naqreb li l-verita. Il-każin kull nhar ta' ġimgħa flaxija fid-29 fuq Talkies. Ħaneħdok lura passa l-ewwel prinċipju, l-ewwel suppożizzjoni tiegħek huwa li Alla jħobb. Iva. U għaxinti, l-argument kif qed tibni inti huwa li inti titgħallem tħobb iktar tul ħajtek biex issir dejjem iktar qrib Alla għax Alla ħabb għalhekk ħalaq. Ekku, Alla ħabb għalhekk ħalaq u ħasaqsini kif nafu li Alla ħabb. Mhux ovvja. Jiena il-konversazzjoni nistgħu nagħmluha bit-telepatija. Mela, all right, mela. Fil-fatt, once again, it-teoloġija vera sempliċi ta'. It-teoloġija nisranija vera sempliċi. Kif nafu li Alla vera Kaħna ħabb? tolbok tersaq naħdi il-mikrofon. Iva, xkull darbet nerġa' nħares lawnek. Għaw xat zew, hekk għadha jew. Kemm żgħira wara l-laptop ma tidirx. Għamil kafe ieħor minn fuq. Helwa taħt legin. Pocket size. Mela, konet ngħidu kif nafu li Li Alla vera jħobb. u jekk trid kafe wkoll sarin. Jina qatt ma ngħid li għal-kafe. Bħali, la, jiena u inti għandna you were separated at birth, ħajkolli kellem il-lom. La, jini gbar minnek. Allegatament, ma nafx jina nandir ħafna iktar, ħafna xjaħ minn uħti, ma tipo kullħat jaħsibni minn ma jkun xjaħ minn aħna, kullħat jaħsibni li jena huwa l-kbir, di għan madani, tidder kollox li xu sabiħ, nasal, tikmix krua, jirġa. So, daħsib li jena li xjaħ minn uħti, digressjoni għar, ma daċ teħiġ taqsam, mela, għal-raba darba, u d-darba naħlef li ħanisma t-weġiba tijak. Kif nafu li Alla jħobb? Mela, teoloġija nisranija tibda bil-prinċipju, ovvjament nisranija, għax tibda minn Ġesu Kristu. Sewa. Ġifiri, l-idea hi li l-esperjenza ta' Kristu, u forsi nitkellmu naqra iktar żgħira fuq għadin, li Kristu jsalva. Imma kif Kristu jsalva? Għax Kristu kien imsallab u qam. Allura kif nafu li Alla jħobb? Għax Alla kien lest li jmut għalina. Jiġifieri, is-sens ta' mħabba fit-teoloġija nisranija li l-mħabba tagħti li l-annifisa. Kif inti iddeskrivejt l-esperjenza tiegħek 103 deni, 4 tijiem ma torqodx ma t-tifla. Viri l-imħabba tagħti. Imma mat l-imħabba wkoll inti tirċivija wkoll l-imħabba. Ġifieri hemm dak is-sens ukoll li l-imħabba hija available u tirċivija. Imma kif il-fatt li tirċivija, kif torbot mal-fatt li Alla jħobb? U is-suppożizzjoni tiegħek li Alla jħobb hija mnisla milli qed nifhem interament mill-suppożizzjoni li l-istorja li hemm fil-Bibja, l-istorja evanġelika hija fatwali. Bli xorx kollox. Hija, ħanerġa' mmur lura dak li kont qed nipprova nesprimi qabel. Jien iktar ħaġa li tolqotni fl-istudju tat-teoloġija hi li hemm koerenza f'persuni li jiena nammira għall-intellett kbir tagħhom. Li kollha kemm huma daw b'xi mod u manjera kellhom din l-esperjenza straordinarja ta' li jiena qed nipprova niddefinija, right? U meta ta' Sara di l-esperjenza hi esperjenza minn lat minnhom hi ta' paċi li tgħinek biex tikber. Imma minn lat ieħor hija li tħossok meħlus, tħossok
salvat, tħossok imfejjaq. U l-idea hi li di l-esperjenza ta' ħelsien hija fil-persuna ta' Ġesu Kristu. Fir-realtà l-interessanti waraja din hi li l-persuna l-iktar ippritka din kien persuna li mal-bniedem Ġesu ma ltaqax. Imma ltaqa mal-esperjenza ta' Ġesu Kristu l-xoxt, qed nitkellem għal San Pawlu. Okay? Ġidal famus karattru Pawlu, Saul, għax dan anka bidda l-ismu, għax tant kellu esperjenza qawwija. Kellu din l-esperjenza li imbidel b'mod radikali, li ħassu mfejja, whatever you want to call it, meta kien hemm esperjenza ta' Kristu il-xoxt, għax dan kien mit u kien hemm l-esperjenza b'xi mod u maniera li daw baqgħu jemnu fil-preżenza tiegħu, mbagħad ovvjament hemm l-istejjer tal-qawmien, eċetera, eċetera. Imma dejjem tibda mill-esperjenza dik li qed nipprova ngħid. U hija esperjenza mill-esperjenza. Mill-esperjenza, di l-esperjenza straordinarja ta' xi ħaġa li tbidlek. U mhux tbidlek għax ġabitek għall-ar, tbidlek u ġabitek għall-aħjar bħala persuna, l-istess kif inti kont qed tispjega l-esperjenza forsi iżgħar mat-tifla tiegħek. Imma inti taf li inti nbdilt u sirt persuna aħjar. U tinduna li sirt persuna aħjar għax tkun kapaċi pereżempju tħobb iktar. Pereżempju tagħmel sagrifiċċji ikbar, eċetera. Issa, l-idea hija wkoll biex nasal għal-punt li din l-esperjenza ta' fejqan straordinarju ma tistax tiġi minn sempliċi bniedem. Allura dan Ġesu ta' Nazaret ma setax kien sempliċi bniedem, din hija t-teoloġija hekk hija proċess imbagħad razzjonali, loġiku, eċetera, eċetera. Imma tista' tiġi biss minn Alla. Allura, l-ikbar problema teoloġika tal-Knisja tal-bidu kienet kif dawn sa jispjegaw li dan il-bniedem Ġesu Kristu kienu koll Alla. Għaliex kien bil-fors Alla? Kien bil-fors Alla għax fl-esperjenza tiegħu hemm l-esperjenza tal-fejqan, ta' salvazzjoni, eċetera, eċetera. U jekk trid inkompli għax hemm ħafna layers. Mela. Hija ħaġa tal-ħaġeb li nikteb mistoqsija u twiġiba qabel ma nkun nista' nsaqsijlek. Mela. Li bil-fors Alla hija xi ħaġa li moħħi sab diffiċli mal-ewwel jaċċetta. Qed insib ukoll diffiċli naċċetta isem bifurcation, jekk verament eżistix u jekk hux relevanti jekk verament eżistix. Tajt il-persuna. Il-persuna, Ġesu Kristu, li biex imwieled Nazaret u għandna del-biografija tiegħu u l-biografija tiegħu waslet biex jiġi msalla. Qed nistaqsi lil nifsi. Jista' jkun li Kristu mhux vera eżista, imma huwa iktar veru minn huwa veru fis-sens tiegħu, sewa li l-figura tiegħu minkejja illi forsi bioloġikament u materjalment ma eżistix. U dak kollu li aħna nitfgħu f'Ġesu Kristu, The archetype, u this messianic archetype yes. Is so true, which is why it echoed through the ages u għalfej John Malija illi huwa pratikament agnostiku, jett pittos mitlu speċa m'għandix koordinati speċifiċi reliġjużi. Meta naħseb fil-figura ta' Ġesu Kristu, jew nikteb dwar il-figura ta' Ġesu Kristu u kif tirrelata ma' ħajti, inħoss resonanza kbira. Inħoss illi fih, u dismajt li xaħti ħor jgħida żgur, nsejt lecture kien, li din l-idea illi għandek laqwa bniedem li seta' jkun. Xaħat li jaħfer l-edewa tiegħu, xaħat li għandu dil-kapaċità tremenda li jħobb u jkisser il-normi soċjali man nista' l-pesta. Dan il-bniedem fantastiku, tiġilu l-ar ħaġa possibbli. U fil-moment ta' l-ikbar uġieħ intens jgħid aħfrilhom. It's a very moving, it's powerful. It's like one of the most powerful things you can think about. Jekk verament poġġi bil-qeda u taħseb dwarha. Issa, jekk dak il-bniedem seħħ jew le, jew kien xem xi ħadd li poġġa bil-qeda u
ġietu, għax nemmen ukoll fl-ispirazzjoni b'xi mod. Fl-ispirazzjoni ġietu din il-figura u kitibilna u aħna u ritnija. Ma nafx hekk li jinsaqsik isma' inti temmen li Kristofer eżista, ma nafx hekk relevanti bħala mistoqsija, ma nafx inti x'taħseb. Mela, din hija mistoqsija interessanti ħafna li tagħmel. Mela, laqqatni ħafna Ġesu Kristu bħala archetype u nissuspetta li l-kontet tajt forsi minn Jordan Peterson, smajta. Ma nafx. Jiena darba smajt lecture ta' Jordan Peterson fejn ħareġ b'qawwa kbira li din l-istorja ta' Ġesu Kristu, anka kieku Ġesu Kristu ma kienx jeżisti, tant hija archetypally powerful li kważi ma tistax ma temminix. Archetypally it moves us and it will move us in any case. U dik żgur, jiena naħseb fil-realtà m'hemmx għalfejn tkun nisrani biex inti tkun moved bl-idea ta' Ġesu Kristu. Memx għalfejn għamil l-eżempju ta' Gandhi u tista' tissemmi ħafna eżempju oħrajn. Però għan-nisrani hija importanti li Ġesu ta' Nazaret eżista, għax hija importanti li kienu kol bniedem. Għax hija importanti ħafna li Alla tant ħabb id-dinja li sar wieħed bħalna. Ġifieri anka dik li Alla sar bniedem li ċekken illu nnifsu ukoll hija mod kif Alla juri l-imħabba. Anka għax fil-Kristjaneżmu hemm dan is-sens vera qawwi li l-ħolqien minnu nnifsu huwa tajjeb, jiġifieri hemm din l-idea consistent kompletament li dak kollu li jagħmel Alla huwa tajjeb. Jiġifieri l-idea li Alla pereżempju jew is-sens divin ħansejħu issa sens trascendent huwa dark and light. Fil-Kristjaneżmu dik le. Fil-Kristjaneżmu Alla huwa tajjeb biss, Alla huwa mħabba full stop. Allura l-aġir kollu ta' Alla huwa mod kif tidher, kif timmanifesta ruha l-imħabba t'Alla. U għalhekk importanti wkoll li Alla sar bniedem. Importanti li Alla fil-figura tal-Ispirtu Santu, fit-tielet persuna tat-Trinità l-Ispirtu Santu jibqa' magħna. Ġifieri, fir-realtà fil-Kristjaneżmu it is not simply a question għax Alla sar bniedem imbagħad reġa' tela'. Ġi, għamel affarijiet straordinarji, qatluh biċruħ, mar, le, l-istorja ma taqafx hemm, imbagħad l-istorja tkompli li l-Ispirtu Santu, tielet persuna ta' Trinità, is-sens ta' Trinità fil-Kristjaneżmu hija kruċjali, jibqa' magħna, ġifieri Alla jibqa' magħna, il-preżenza t'Alla tibqa' magħna fid-dinja kullimkien. So the world is permeated by love. But the world is also permeated by hate. Żur Vini e Capricci by Abram ġewwa Għawdex għall-lifjen ġobnijiet laħmijiet imbejjed kif ukoll wieħed mill-whiskies favoriti tiegħi il-Jericho tal-Lost Distillery. Idħol www.viniecapricci.com. Il-mistoqsija li xtaqt nagħmellek hija jista' jkun li Alla jitraxxendi tajjeb u l-ħażin. Ġieli kkunsidrajta naf li fit-teoloġija Kristjana milli nifhem kif qed tispjegali. L-imħabba does that. Jiġri l-imħabba hija issa filosofikament jiena għalija s-sens ta' mħabba huwa ikbar u iktar qawwi mill-ġustizzja. Mela, is-sens ta' mħabba huwa ikbar u iktar qawwi mis-sens ta' tajjeb. U Alla fundamentalment, għalkemm Alla huwa ġust, Alla jaħfer, Alla jħenn fundamentalment. Jiġifieri il-ħnina t'Alla jekbar mill-ġustizzja t'Alla żgur. Għaliex? Għax Alla huwa mħabba first and foremost. Din hija interessanti. Ara, jiena naħseb din importanti nħarsu lejha meta nippruvaw jiena nħobb il-kliem. Jiġifieri naħseb hija importanti li nagħtu każ tal-kliem li nużaw. Għax meta nużaw ċertu kliem, bħal pereżempju Alla huwa ġust, nkunu naqra attenti li because they are metaphors. Fir-realtà meta aħna nitkellmu fuq Alla, dejjem hemm sens fejn jew fuq dak li huwa traxxendent, ġifieri insights tal-Kristjaneżmu. Meta qed nitkellmu fuq dawn l-esperjenzi biex nerġa' mmur għall-kurżità ta' Nadja, there is always a limit to the expression of words. Ġifieri il-kliem tagħna qatt ma jirriflettu r-realtà b'mod komplut. Impossibbli. Eżatt. Ġifieri meta aħna qegħdin nitkellmu fuq Alla ġust imma
ċansi żgħar hija naqra projection umana ta' ġifieri ġustizzja, u l-ġustizzja tal-Alla hija ħafna ikbar minn hekk. Alla huwa mħabba, però hija ikbar minna dik, għax naħseb anke aħna bħala bnedmin, is-sens li inti tagħti kollox u li frankament tmur kontra kull loġika. Tmur kontra kull loġika. Jien pereżempju nħobb ngħid fil-klassi, jiena nagħlem teoloġija morali. Ma jiena nħobb ngħid, fir-realtà kif il-ħajja nisranija primarja, x'inhu l-krido tal-ħajja nisranija? Il-krido tal-ħajja nisranija mhix biss li inti dik li hija marbuta mal-ġudizzju universali, li inti titmal minnu bil-ġuħ, li inti tmur iżżur il-ħabs. Dik kwalunkwe bniedem tajjeb kapaċi jagħmilha. Dak li huwa tassew jirrifletti l-ħajja nisranija. Jiġifieri dan is-sens ta' mħabba li fl-aħħar mill-aħħar l-ikbar eżempju tagħha tawna Ġesu Kristu hija l-beatitudnijiet fejn inti xorta tħoss il-paċi jekk inti ppersegwitat, xorta tħoss il-paċi jekk inti your mourning, dik li huma straordinarji għax umanament huma diffiċli immens. Il-kont tajt inti li hija diffiċli biex tħobb, imma biex tħobb l-għadu tiegħek. Ma jirnexxilekx tagħmilha umanament, jiġifieri għandek bżonn xi ħaġa, meta persuna taraħ li rnexxielu b'xi mod jagħmilha di u rnexxielu jagħmilha b'mod awtentiku, ibelħek. Allura tħossok li you are touching something. This is not just human. Forsi hawnhekk ninterpella ftit l-istorja ta' ommi li għateja. U li kella tfulija bħalma kienet qalet fuq il-podcast, ġifieri li kienet diffiċli ħafna, kellha misser alkoholiku, batiet ħafna meta kienet tifla ommi. U meta kienet imbagħad meta kibret u gradwat u kellha ftit mezzi, kellhom negozju, kellha naqra risorsi, tista' ma taqra li xwiċċi ma dak it-tiġu tek. Kellha naqra risorsi u letteralment għexet għal medda twila ta' ħajjita tfittex l-ġieħ fis-soċjetà u tipprova tindukraħ. Ma mlitiex minħabba xi sejħa reliġjuża, żgur. Anzi kienet kważi mhux għalek tistmer, imma kienet żgur kienet tajt li isma' jiena m'għandix bżonn reliġjon biex inkun morali, sewwa. Li hija xi ħaġa li ovvjament inti tisma' ħafna speċi dal-argument. Allura wieħed irid jinvestiga speċi dak il-fenomenu li inti tħoss li xogħolok fid-dinja huwa li tkun aġent ta' fejqan. Minn fej ġej, żgur mhux ġej fil-każ Tommy, żgur mhux ġej minn xi twemmin li huwa mistiku jew eżoteriku jew reliġjuż, ġej minn fenomenu psikoloġiku ta' xi ħadd li ġarrab ħafna uġieħ u l-mod li mbagħad kibret issawret il-personalità tagħha, seta' jiġri ħafna affarijiet jiġri dak l-uġieħ isir kollha ħafna resentiment, jew isir vvizzjata fuq id-drogi, jew issir egoista ħafna affarijiet speċi se tmur ħafna postijiet, però l-postijiet li l-psika Tommy format kienet illi tkun essenzjalment jien ma nafx nies ġenerużi da' sommi, onestament, meta nisjadu Madre Teresa, ma nafx kienet tagħmel Madre Teresa, imma ommi kienet l-istess, mhux l-istess, fis-sens kienet hekk li tara xi ħadd li qed ibati u tara kif se tagħmel biex ittejjiblu ħajtu. Sometimes at great expense. Yes. Great expense, like give until it hurts was my mother. So given the fact that I experienced that, it's hard for me to accept it's a religious phenomenon. I think it's more of a human psychological phenomenon. This having a great threshold of empathy. Ovvjament hawnhekk missejt li punt li għalija personalment ukoll huwa kumpless. Għax jiena persuna ta' fidi, jiena persuna li nisranija, u jiena nemmen f'din l-idea ta'
li semmejt l-Ispirtu Santu huwa mħabba, allura sens ta' grazzja. Teoloġikament dik terminu nużaw. U dan is-sens ta' grazzja li l-bniedem il-kelma wkoll nużaw jipperfezzjonah. Ġifieri il-bniedem li bħalma ma, ġifieri persuna li batit tremendament imma mhux biss fieqet saret persuna straordinarja. Dak is-sens straordinarju għalija li jiena persuna ta' fidi nispjegah ukoll li b'dan is-sens ta' grazzja. Għaliex? Għax ovvjament teoloġikament fl-iskrittura l-Ispirtu Santu m'għandux konfini, ma jfissirx li għax inti m'għammed biss tirċievi l-grazzja. L-Ispirtu Santu qiegħed fid-dinja kollha, qiegħed kullimkien u m'għandux preġudizzi. Jiġifieri persuna li hija miftuħa biex tikber, biex tirċievi dan id-don straordinarju, ħatirċevih id-don straordinarju. U biex immur allura għad l-ewwel teżi li għamilt fit-teoloġija, għalhekk għalija kienet għamlet sens li jiena I question this whole idea ta' għana l-insara li nitkellmu fuq Ġesu Kristu li huwa is-salvatur ta' kulħadd. Mhux biss kif nagħmlu sens biha din reliġjoni differenti, imma anka kif nagħmlu sens biha b'dawn il-fenomeni meta inti għandek persuni li huma straordinarji. Jiena m'għandi l-ebda diffikultà biex insejħilhom qaddisin. Imma mhumiex insara, mhumiex mamdin, they don't proclaim Jesus Christ as Savior biex nuża terminoloġija. Kif nispjegawha din? Kif nispjegawha? Jiena l-mod kif kont wasalt li nipprova nispjegawha kienet kif spjegajta issa li fir-realtà għax kull bniedem maħluq minn Alla, kull bniedem għandu l-potenzjal li jirċievi l-grazzja. U Alla huwa l-kulħadd, mhux biss il-fejqan huwa l-kulħadd immanka li nikbru għal kulħadd. U allura Alla xorta waħda ħajkumpanja l-persuna biex tikber. Imma anka għalija din spiċċat tfisser li allura jekk inti tajt li inti nisrani, almenu ifhem li għandek responsabbiltà kbira. Għax jekk ħaddieħor li ma jgħidx li huwa nisrani kapaċi jagħmel dal-affarijiet straordinarji, inti li tajt li inti nisrani, suppost, almenu you need to do the same. Il-fenomenu reliġjuż tal-Ispirtu Santu qatt ma kontemplajtu. Dejjem it-trinità qatt dejjem ikkontemplajta fis-sens li l-bniedem kien qed jipprova jinstanzja jew jippersonifika ma li għal-aħjar metafora peress li l-Ispirtu Santu huwa Spiritu. Il-ħin, the Father being the past, the Son being the future, and the Spirit being, well, the breath of time, all of time. Always there, the omnipresence of God, kind of. Or omnipresence as a concept. Però ħajkoll irrid naħseb naqra iktar fuq, speċa jiena dejjem rajt il-valur illi inti tajt li speċa għandek soċjetà fej l-Ispirtu tal-Alla qiegħed ikattar. U fuq livell soċjoloġiku naħseb li hemm valur fiha li kollha qisu qed naqblu fuq il-valuri ta' dis-soċjetà x'inhi, illi għaw inqas affarijiet iżjien u aktar affarijiet tajbin u hawnhekk qisu the spirit of God. And I always saw value in telling that story as a culture. Però qatt ma kontemplajt hekk x'inhu dan il-fenomenu li inti tiftaħ qalbek għal bidla pożittiva u b'xi mod jiġrilek kif ġara l-ommi. U ma nafx, naħseb il-mistoqsija tiegħi hija jew li qed nipprova nasal hija ma nafx kemm mill-fenomenu tal-personalità ommi huwa intern, estern, jew fuq xi dimensjoni oħra illi jiena bħala bniedem bil-fakultajiet limitati tagħna tiegħi jiena kapaċi nosserva. Ma naħsibx li fimt. Intern, estern. Intern, ġifieri tagħha. Ġifieri hekk fenomenu tagħha li poġġiet li kont tissemmi psikoloġiku. Eżatt, psikoloġiku, kemm ma nipprova nirfrejmi aħjar. Psikoloġiku, soċjali, jew eżoteriku. Jew ikbar. Jew eżatt. Li ħansejħu l-spirituali. Era l-spirituali. Sewa,
Ma nafx kienet is-somma, spiex ta' ma nafx jekk hux taħlita ta' kollox. U dini għaliex jiena għatlek, għalija wkoll Nadja li persuna li nemmen, nagħlem it-teoloġija, eċetera, u issa qed nipprova nsir psychotherapist. Għalija Nadja wkoll hija komplikata din propju għax anka for me it is very very difficult to draw this line. Jien ma naħsibx li that line can be drawn. Ġifieri ma naħsibx teoretikament you can draw the line. Però fir-realtà dawn huma imħaltin, dawn huma ħaġa waħda. Aħna anke bil-Malti ngħidu għadin għejn ruħek biex Alla jgħinek, ġifieri meta ħin kont qed ngħid li inti tinfetaħ. Qisu jrid ikun hemm dan is-sens ta' xewqa. Ġifieri U għakretu fil-free will, naħseb hemmhekk. Hemmhekk, issa rajt li moħħi. Il-kapitlu li jmiss. Hemm is-sens tal-libertà. Jiġifieri meta Alla joħloq, il-bniedem joħolqu liberu. Imma fejn ħalaqna mnejkin. Ne, Jo see, bil-potenzjal li nkunu mnejkin. For sure, żgur li illuttajt ma' dil-mistoqsija. kombinazzjoni kont qed niddiskutija fil-lectures dil-ġimgħa. Once again, hemm storja wkoll, ġifieri it-teoloġija dejjem tibda bl-istejjer, by the way, li wkoll hija interessanti. Il-libertà tal-bniedem ukoll. Hija is-sens li l-bniedem liberu tfisser ukoll li inti tispiċċa bla ma taf, you shoot yourself in the foot. Ġifieri kont qed nitkellem fil-klassi fuq teologu dan, insomma, ortodoss, Maximus. Fir-realtà huwa qaddis anke fit-tradizzjoni Latina. Insomma, Maximus the Confessor li dan kienet jirrifletti fuq il-famuża storja ta' Adam u Eva, insomma, kif dawn ma bdewx il-Alla. Bro, il-mistoqsija li missi hija quote ta' Adam u Eva, interessanti ħafna, ġifieri, ma nafx kif qatt maltajna qabel u. Fuq il-każin biżil għajna. Skużani, kompli imma. Fej kont wasalt. Li kellek da Maximus the Confessor Maximus the li beda Confessor. jirrifletti għalfejn. Eżatt. U dan pratikament kienet jirrifletti isu qed jipprova jaħseb. All right, aħna għandna din l-istorja ta' Adam u Eva. U l-istorja ta' Adam u Eva aħna naħsbu fuqha li isa hemm l-istorja ta' Adam u Eva biex naħna nispjegaw għaliex fid-dinja mis-sofferenza u għaliex il-bniedem essenzjalment jiżbalja kultant anke kważi bla ma jrid. U Maximus jisu kienet jagħmel step back u jipprova jaħseb jekk aħna il-bniedem nafuh taħt din il-kundizzjoni ħansejħula ta' dnub. Kif kieku nimmaġinaw li Alla ħalqu oriġinarjament? U jien affaxxinani kif hu jispjega. Għax hu jispjega li Alla ħalaq il-bniedem f'armonija totali. Armonija totali miegħu innifsu, jiġifieri l-ewwel nett ħalaq il-bniedem arwien, di importanti. U ħalqu arwien propju għax huwa f'armonija totali miegħu innifsu ma l-emozzjonijiet tiegħu, ma dak kollu li jħoss. Armonija totali bejniethom, armonija totali mal-ambjent tiegħu, armonija totali anke max-xewqat tiegħu li jkun jaf, ġifieri li jkollu l-erf, għaliex għax għalih kien naturali li jkollu l-erf. Armonija totali anke ma li jkompli jikber għax għalih li jkun ta' virtu kienet naturali u normali. Imma b'xi mod u maniera dan ifettillu jagħmel ta' rasu, ġifieri issa għaliex ifettillu? Seta' imma għax kellu l-libertà. U inti dik il-punt tal-libertà, il-punt tal-libertà hi li inti tagħżel. Imma li xu kienet il-konsegwenza tal-għażla tiegħu li meta għażel, jien almenu hekk interpretajt il-Maximus, l-esperjenza li kellu li kienet kera kienet li he became very ashamed. U very ashamed, isu fir-realtà it became a self-inflicted suffering li jiena issa sirtisni dudu tal-art ma nistax inħares lejn dan Alla li huwa kbir, irrid nistaħba, irrid nitatta bil-weraq tattin li the story goes min jaf kemm qabdu ħakk. U Maximus imbagħad jagħmel din ir-riflessjoni u Alla x'jagħmel? Alla fir-realtà ma jkunnax, Alla fir-realtà jgħidlu skużani, imma issa se jkollok minħabba dak li ġara
inti li issa qed tesperjenza li ma tkunx intjun miegħek innifsek, li inti ma tkunx intjun ma dak kollu ta' madwarek, li inti ma tkunx intjun fir-relazzjonijiet tiegħek, ifisser li ħajkollok dbati. Mhux għax iridek Alla dbati, imma x'ġibta bidejk. U Alla x'jagħmel jagħtih il-ħwejjeġ tal-ġild li kienu naqra upgrade mit-tin, imma xorta Alla ħenna lih. U insomma, jikompli filosofizza fuq din, imma l-puntu li hemm dan is-sens ta' kieku l-bniedem kif seta' jkun li fir-realtà meta nifqu nirriflettu fuqha hija l-ideal ta' kieku aħna kif nixtiequ nkunu wkoll. Aħna x'nixtiequ fl-aħħar mill-aħħar nkunu? Nixtiequ li nkunu fil-paċi ma' xulxin u ma' nfusna. Ibda ma' nfusna. U dak il-punt kardinali hawnhekk. Imma il-fatt li aħna liberi iva, kull ma trid kultant jidħollok fellus ġo rasek, jidħollok ħsieb rasek u you spiral. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. Ħan nistaqsi ftit mistoqsijiet dwar dan kollu kif għatax. L-istoria tal-ġenesi tal-ġnien tal-Eden hija ovvjament storja arketipika ħafna u storja li titkellem dwarha diffiċli tifhem eżatt spiex ta' lim fenomenu kienu qed jippruvaw jispjegaw meta kitbuha. Però ħanistaqsi l-ewwel l-idea tal-armonija. Inti minn fejn qed nissilha li kellu partikolarment meta għadt l-armonija mal-kisba tal-erf, jew mal-armonija mal-erf. Għalfejn għatta dik il-ħaġa? Hemm xi ħaġa fl-iskrittura li tinferixxi dil ħaġa? Għatta għax dan il-karattru Maximus jgħidha. Dan ara kienet jitkellem li meta Alla jagħti metaforikament, meta Alla jagħti l-biss tal-ġild fir-realtà, Alla jagħti don, Alla jagħti ishom doni, kind of take it in that way. The sense of tal-emozzjonijiet, the sense of the passions li allura dawn issa se jruk, ovvjament se tkun attuned għal dak li huwa neċessarju. U l-mod kif inti tkun tista' timprovja high-tech anka permezz u fil-fatt ikun titkellem fuq it-teknoloġija. Ġifieri fuq l-abilità li l-bniedem jaħdem bideh, ikun kreattiv, jitgħallem. L-armonija mal-erf li tippreċedi il-mument fejn il-waqa tal-bniedem. Hemm xi ħaġa fl-iskrittura li tgħidilna li l-bniedem kellu armonija mal-bżonn li jħossu iktar għaref? Ma jidhirlix. Ara. Kien isu f'armonija ma' l-esistenza essenzjalment. Imma Maximus jirreferi għal dan il-vers. Jien għalija wkoll personalment dan il-vers naraħ importanti ħafna. Li meta Alla joħloq il-Adam u l-Eva, il-Adam jgħidlu li kapaċi jagħti isem lill-kreaturi kollha. U dik hekk tfisser, meta inti kapaċi tagħti isem, inti kapaċi taraf the essence of things. Ġifieri inti għaref. Ġifieri iva, minn hemm qed taraf. Għaref għax taraf. Min l-erf ekkun inti taraf. U meta inti taraf u taraf sew, inti tagħti l-isem. Ġifieri you name it. Il-punt fejn fottejna kollox. Filosofija Griega ta' ġifieri this is mhix biss filosofija Griega. Imma the sense of logos is very much that. Logos is both the word we utter and the intelligibility. Ġifieri because we can receive the meaning, we name it back. And then the cyclic nature exactly, it's a movement of knowledge and understanding, and our capacity for it, especially it's an upward spiraling feedback loop that brings us to where we are today, and God knows, going back to what we're saying, God knows where this keeps going. Issa. Dak misteru. Pero jippreċedi kollox jew forsi fis-sisien ta' dan kollu, hemm dan il-mument fej il-mulej ordna lil-bniedem u qallu mis-siġar kollha tal-ġnien tista' tiekol, imma mis-siġra ta' tarif it-tajjeb u l-ħażin la tikolx minna għax dakinhar li tiekol minna
żgur li tmut. Sewa. Jekk għandu ma jafx, fis-sens jiena nifhem illi biex inti taraf jew biex il-bniedem jaraf x'inhu tajjeb u l-ħażin, kellu jiekol mis-siġra tat-tarif tat-tajjeb u l-ħażin. Allora kif għalfejn Alla kkastiga l-bniedem meta essenzjalment ma kienx qed jagħmel dnub għax ma kienx koxxenti għal fatt li jekk jiraħamu kontra l-kelma tal-Alla hija tajba jew ħażina, ma kellux din il-fakultà. U hemmhekk insib diffikultà, hemmhekk qisu nibda nistaqsi, ma hekk il-bniedem kien vera qiegħed jisforza l-idea illi Alla jikkastiga biss meta huwa ġust li tikkastiga, imma xorta ma jistax jispjega hawnhekk, għax hawnhekk qed jgħid illi għamlu żball konxu meta qas biss kienu jafu x'jiġifieri li tkun li tagħmel żball konxament. Mela, jekk ma nirrispondik xajdli. Mela, interessanti, għax ma kienitx ippjanata li nsemmi l-Maximus. Imma Maximus għalija propju għalhekk joġobni, għax Maximus li qed jimplika li Alla ma kkastiga l-ħadd. Alla ma kkastigax. Hija perċezzjoni, u fl-opinjoni tiegħi probabbli teoloġija żbaljata li Alla kkastiga, tinsix li t-teoloġija kull ma hija l-ħsieb tal-bniedem, mhix fir-realtà r-rivelazzjoni tal-Alla. Okay? Aħna fit-teoloġija wkoll niddistingu bejn dik li hija domma tal-fidi. Ġifieri dawn l-affarijiet nafuhom ma' bażi ta' fidi. Imma teoloġija mhix hekk, it-teoloġija hija r-riflessjoni ta' whatever, hija riflessjoni. Allura li aħna ninterpretawha bħala Alla kastiga, dik hija riflessjoni. U skont dan Maximus jiena naħseb very insightfully so. Fil-fatt hija żbaljata għax Alla ma jikkastigax. Li jiġri però li ovvja li il-bniedem erġa' qra li il-vers biex nuża l-kliem preċiżi, please. Il-mulej Alla ordna lill-bniedem u qallu mis-siġar kollha tal-ġnien tista' tiekol, imma mis-siġra ta' tarif it-tajjeb u l-ħażin la tikolx minnha għax dakinhar li tikol minnha żgur li tmut. Eżatt, l-idea tal-mewt. Issa, in the Fathers of the Church, bda titkellmu Fathers of the Church huma dawn these big theologians in the early centuries of the Church. L-idea ta' dnub, ġifieri l-idea ta' ħażen, hija propju rappreżentata mill-mewt. U dan il-punt, għalhekk Maximus qed jargumenta li oriġinarjament il-bniedem kien f'armonija totali, għax f'armonija, jekk inti f'armonija totali, m'għandekx sens ta' dak li mhux armonjuż. Tagħmel sensek. Jiġifieri dan oriġinarjament ma kellu l-ebda sens ta' dak li mhux armonjuż. Imma hu għamel xi ħaġa li mar kontra l-armonija. U fir-realtà fir-riflessjoni tiegħu hu jgħid x'għamel li marret kontra l-armonija. Il-punt ta' fejn żbalja Adam kienet li he got distracted. He literally puts it that way. Li minflok l-enerġija kollha tiegħu. Jiġifieri dan immaġina l-perfezzjoni, kapaċi jitgħallem kollox, kapaċi jikber fi kwalunkwe mod, fil-paċi miegħu innifsu, fir-relazzjoni tiegħu, etc. Imma all his focus is oriented towards the ultimate, towards God. The moment his focus is no longer there, pop, his focus goes on himself, per eżempju dan, u hija tuffiħa, whatever it is, the point is he got distracted. And from that distraction, this chaos ensues. Why does he get distracted? What was in Għax liberu, għax liberu, di ma nasib. It's hard to reconcile. Yes, imma jina mbati ħafna biex nifima din, Iġifieri din mbati biex nifima anka midlat oppost. Għax jina kontet ngħid li fit-teoloġija aħna nemmnu, almenu jina hekk nipprova anka ngħid fil-klassi, li il-bniedem maħluq minn Alla biex isir iktar bħal Alla, meaning isir iktar iħobb, imma għandha kważi sens din ta' inevitability kważi, għax jekk maħluq minn Alla, il-bniedem minnu biex imur kontra Alla. Imma dan il-punt, Adam maħluq minn Alla, imma l-libertà tiegħu tant kienet kbira li seta' jmur kontra Alla. Seta' jmur kontra Alla mhux għax mar kontra Alla, imma ma baqax ifukat fuq Alla, għamel xi ħaġa oħra Alla, probabbli għamel lilu nnifsu Alla.
Il-libertà tal-bniedem hija vera. Il-bniedem vera liberu. U kieku ma tkunx vera liberu, diki għax biex tħobb tkun liberu. Keep in mind, l-idea ta' Trinità anka fil-Kristjaneżmu, ġifieri għaliex Alla wieħed fi 3 persuni. Għax Alla huwa mħabba, u Alla ma jistax l-imħabba timplika persuni oħrajn. Ġifieri it is a relational reality in and of itself that is then mirrored in the human reality. Imma l-fulkrum tagħha kollu hi l-libertà. Jekk inti neħejt il-libertà, mhix eżatt inħabba, waqal kollu l-argument. Għax inti tittati lilek innifsek. Met inti tħobb tagħti lilek innifsek, ma ħadd ma jista' obbligak biex tagħmilha din. Inkluż Alla nnifsu Alla nnifsu ma tistax obbligah illa dan. That's isu the idea behind it. Imma mbagħad ovvjament tbagħti l-konsegwenzi tal-aġir tiegħek, tbagħti l-konsegwenzi ta' his distraction, I'm calling it, li dan spiċċa all right, teżisti dan is-sens ta' ħażen għax qabel it-tajjeb biss kont naf għax kont naf il-Alla biss, imissa naf li hemm dak li mhux Alla, isu sens tal-ħażen is this absence of the good. Jeżisti the absence. Insomma, I mean... So, jena naħseb li ovvjament hemm punt fl-istorja tal-evoluzzjoni tal-bniedem fej il-bniedem sar konxu tal-finitudni tiegħu. U naħseb li parti minn dak li qed jiġi spjegat fl-istorja ta' Adam u Eva huwa l-mument li aħna sirna intelligenti ħafna iktar mill-annimali l-oħra, imma il-disgrazzja kienet li fil-waqt li sirna ħafna iktar loġiċi u razzjonali u nistgħu norganizzaw ruħna ħjar u nagħmlu lodot u affarijiet hekk, ukoll daqqa waħda ġena konx isma' inti ħatmut. U naħseb li dik il-mistħija mill-ġisem hija marbuta ħafna mal-fatt li isma' jien għandi da sens li jiena parti minn xi ħaġa li hija għal dejjem. Inħossna jiena xi ħaġa part minn dan isu dal-stream dejjemi. Imma jiena da ħajmut. U naħseb dik il-ġib naħseb jekk tikkontempla ħafna naħseb hawn minnu terrorizzat minna dik il-fema, dik il-revelazzjoni. U naħseb il-mistħija mill-ġisem anka l-fatt li pereżempju għadna sal-lum meta tagħmel in-nas mur toilet tara l-bieb għax hija xi ħaġa li hija parti miċ-ċiklu ta' dekompożizzjoni tiegħek inti tikol, tgħaddi. U dik il-parti hija xi ħaġa li qed tfakkrek li isma' da ċiklu li eventwalment ħajintemm. U naħseb dik il-mistħija li jispjega meta jkollhom dal-għarfien dal-awakening moment ġejja minn dawn il-kittieba illi jiena naħseb li kienu kittieba kbar fil-verità, ġifieri kienu ġenjali minn kiteb il-Bibbja, li kienu qed jispjegaw dan il-mument kataklizmiku fl-iżvilupp intellettwali tal-bniedem. Kif jidħol fiha biex li speċa naħseb kultant tħoss inti ġelozija għall-annimali illi daw għandhom isu jisom edin perpetwament f'meditazzjoni daw. Taf kif? Bl-istint. Dil-armonija li għattajt inti. Eżatt. Imma għax less is expected of them. Isu jina l-kelma li qed tirbombja f'moħħi jina u nisimak parti minna li with this waking up of consciousness il-bniedem jirrealizza kolli responsabbli. Għax il-bniedem kapaċi jippjana. Iviri, annimal jgħix bl-istint, annimal jgħix f'dan iċ-ċiklu kontinwu, right? Bl-armonija tiegħu ta' skont tip ta' annimalu, imma jina u int kapaċi nimmaġinaw realtà differenti u kapaċi nippruvaw natwawa. U dik hemmhekk żgur jidħol it-tajb u l-ħażin. Once again, imma hija espressjoni tal-libertà u tal-intelligenza. U x'se jorjenta mbagħad, x'se jorjenta dik il-libertà? X'se jorjenta?
Jina għatandi dil-kurzita, ħansasik dil-mistoqsija, ħanaqta break Ġuljan bżon pawza qasira. Jina għatandi din il-kurzita jew din il-mistoqsija illi inti tkompli tabbina l-alla dejjem li fid-dottrina kristjana huwa id-dawl. M'hemmx din id-dikotomija dan l-ekwilibrju tad-dlam u dawl u da kollu Alla. Fil-waqt illi meta nħares madwari nara b'ħafna sofferenza illi ma nistax insib sens għaliha. Naqra skrittura fej Alla fit-Testament il-qadim kien partikolarment aggressiv u violenti. U allura kultant li naħseb jiena huwa li Alla jitraxxendi l-idea ta' tajjeb u l-ħażin, Alla sempliċement huwa dan huwa l-univers. U l-univers għandu dawn il-veritajiet. U dawn il-veritajiet kollha imħadna f'dak li forsi aħna nippruvaw nittantaw nsejħu Alla. Grazzi tal-li tissegwu din it-taħdida bejni u Nadja Delikata, nittama li tittieħdu gost isibuha utli, jiena tinsiba impenjattiva ħafna imma ta' pjaċir kbir. Qabel ma nkompli nixtieq nirringrazzja il-dawk l-azzjendi li lilna jgħinuna ġimgħa wara ġimgħa biex inkomplu nipproduċuh dan il-podcast, il-bib tagħna tal-Browns, Vini e Capricci, grazzi l-ISS, nirgrazzja l-Maple, Apex Media, il-Business Labs huwa l-post fej issa aħna għandna l-uffiċċju sexy tagħna, grazzi wkoll il-Kutriko, Garmin 9986-6425 huwa n-numru tal-ħabib kbir tiegħi kolossali Derek. Nirringrazzja wkoll il-wellbees.mt li huwa l-iktar mod effiċjenti li inti tista' tagħmel ix-xirja tiegħek. Tikteb hekk fuq website tarahom f'istampi mbagħad l-istampi sir realtà wellbees.mt. Għart laqna jien Nadja Delikata part 2. Qabel il-break insomma saqsejtek jekk tikkonsidrax li Alla mhux biss l-imħabba ma wkoll il-mibeda huwa tajjeb u l-ħażin huwa d-dawl huwa d-dlam huwa kollox essenzjalment. Kollox fl-aħħar mill-aħħar jiġi jagħmel sens jekk Alla huwa kollox. Kollox li huwa l-esperjenza tal-bniedem fl-aħħar mill-aħħar jiġi jagħmel sens f'Alla, iva. Imma mhux għax Alla minnu nnifsu huwa dlam, għax fl-esperjenza għalmenu mhix dak il-ħsieb nisrani, għax fl-esperjenza tal-bniedem hemm dak li huwa dlam u dak li huwa dawl li fl-aħħar huma rikonċiljati minħabba l-imħabba tal-Alla. Però is-suppożizzjoni hija li Alla ħalaq kollox. Iva. Allora għalfejn ħalqu dlam. Sibtek ħati kwotali l-Ġenesi li Alla ħalaq id-dlam. Jew qed tipprova tgħidli għaliex Alla ħalaq il-ħażen. Għalfejn ħalaq id-dlam, eżatt, id-dlam hija metafora għal dak kollu li ma jogħġobniex. Għax Alla teknikament ma ħalaqx il-ħażen. Alla ħalaq l-idea tal-kreazzjoni li Alla ħalaq dak li jidher dak li ma jidirx, meaning li Alla ħalaq ukoll l-ispirti. U fost l-ispirti li wkoll bħal bniedem huma liberi, anzi l-libertà tagħhom hija ħafna iktar ċara u deċiżiva, kien hemm ukoll minnhom li għażlhom infushom fuq Alla. Isu, dan l-idea tal-ħażen huwa dejjem fejn hemm in-nuqqas ta' Alla. Fejn hemm in-nuqqas. Meta sif ftit konvenjenti. Ħanajdlek, qed nippruvaw nagħmlu sens u qed nippruvaw ngħixu fit-tama. Jiena insiba tagħmel sens però, ġifieri fl-aħħar mill-aħħar qed nipprova nagħmel sens u li it-tama li nħoss li għandi ma tkunx delusion jew illusory, ġifieri qed nipprova. U f'moħħi tagħmel sens l-idea tal-ħażen hija proprju dawk l-ispazji fejn l-imħabba naqset. U allura huma spazji li tibqa' tama tal-fejqan. Għax dak huwa il-punt, ġifieri l-idea hi l-ewwel konna nitkellmu fuq l-Ispirtu Santu. Fil-kredu li hija is-summary of what we believe as Christians. L-Ispirtu Santu huwa Lord and Giver of Life. Tal-ħajja. Il-ħajja. U diki is-sens anka tal-fejqan li tagħti il-ħajja fejn m'hemmx. Issa, minħabba l-fenomenu tal-libertà, hemm spazji fejn m'hemmx ħajja. Imma fl-aħħar mill-aħħar
dik il-ħajja dejjem hemm il-potenzjal għalija. Mm. Semmek nista' nasal. Imma mhix dualist, dak huwa l-punt li nipprova nasal għalih. Xiġifieri mhux dualist. It-teoloġija nisranija is not a dualistic theology. Isn't it? I would have assumed li għandek speċa fuq il-naħa daw li għalla, bat fuq il-naħa l-oħra x-xitan li jirrapprezenta. Le, għax Alla kif kontettajt inti, Alla huwa aqwa over ikbar. Sewa. It-tama ħarija. Sewa, ġiri Alla huwa l-ħalliq ta' kollox, inkluż ta' xitan. Ovvjament, Sewa. ovvjament. Għalfej ħala xaġa daqshekk malinja. Għax Alla ma ħalaqx ix-xitan, Alla ħalaq Ma żgur ħala il-potenzjal fih li jkun ix-xitan eventualment. Alla ħalaq l-anġlu liberu. L-anġlu liberu u il-libertà. Ma jien m'għandix il-libertà nagħmel kollox, fis-sens. Jien m'għandix il-libertà li mmur nafsa fuq qoċċata ta' muntanja naqbes unti. M'għandix. Għandi limitu ta' affarijiet li jiena liberu nagħmel. Għalfej fost il-kategoriji kollha ta' affarijiet li jiena liberu nagħmel tani wkoll il-ħażen. Mela sekonda ftit. Naħseb il-libertà fundamentali hi li inti tħobb il-Alla jew tpoġġi xi ħaġa oħra qabel Alla. Għalfej tajli dik il-libertà. Ma Għax tanix inkella ma tant tistax- libertajiet. Għax inkella Dik ktani biex għanna noqgħod nikkontempla qabel ma norqod kuljum jekk jixraġel sew, jixraġel ħażin, Għax- fej sejjer wara l-mewt. għax jekk hija mħabba bil-forsi hija libera. Hija ma se tatani ħafna libertajiet. Imma din hija l-libertà fundamentali tal-bniedem. Il-libertà fundamentali tal-bniedem hija li jħobb il-Alla. Li jfisser li jista' jonqos minna u jpoġġi Għax xi inti ħaġa qed oħra li- qabel Alla. L-imħabba ma tista' jien ma nistax inħobb il xi ħaġa jekk Ma tistax inti mhijiex tkun sfurzat. eżatt li mhix liberu li nażil jekk inħobbi xi jew len, kellha hija imħabba irreali spiex ta'. I know it is very, very difficult to It's difficult. square. It's difficult also in the sense illi speċa jekk Il-prezz tal-libertà. il-prezz tal-libertà huwa kbir. Il-prezz tal-esistenza huwa kbir. U meta jiena naħseb fuq Alla f'termini forsi ftit rudimentali u bażiċi ngħid ma dan huwa il-programmer ta' dan l-univers li jiddeċieda il-funzjonijiet ta' dan l-univers kif ħajaħdmu, speċa x'inhuma l-precepts. U waħda mill-precepts hija illi jiena nista' nweġġa l-ħaddieħor ħafna u jista' jkolli psikoloġija illi it-tini b'ħafna pjaċir meta nkun kattiv ma' xi ħaddieħor pereżempju. Istra fejn tfajta dik fil-programm bro. Ma nasibx li hija preċiżament hekk. Fundamentalment jew almenu kif in narrattiva preżentata. Aħna nerġa' mura l-Adam. Għax Adam b'xi mod u manjera, ovvjament mhux nitkellem fuq Adam jiena issa li konna qed ngħidu fuq Ġesu Kristu kienx jeżisti għatlek żgur bil-fors Ġesu Kristu eżista teoloġikament. Imma li Adam kwa Adam dik le, minix qed ngħid jiena li Adam dal-bniedem jismu Adam mhix hekk qed ngħid. Imma hemm dan is-sens li l-bniedem Ġiri tajt li Ma baqax Adam biex nikkjarifikaw dan il-punt. Ġiri Adam huwa karattru fittizju ma mhux fittizju, fis-sens li fih Adam huwa daħlu dak l-bniedem. huwa l-bniedem huwa l-metafora tal-bniedem. Eżatt. Sewa. Adam bħala metafora tal-bniedem, aħna bħala bnedmin u Adam il-metafora tal-bniedem, fil-libertà tiegħu ma jħobbx l-Alla b'mod komplet. Ġifieri mhux qiegħed jirrispondi b'mod komplet għall-istedina ta' Alla li jagħtih l-imħabba tiegħu u l-bniedem jirritorna. Dik il-bniedem ma jagħmilix. U meta ma jagħmilx hekk, jikkrea l-keos. U jikkrea l-keos l net fih innifsu. Il-moment li kreajt il-keos fik innifsek, ovvjament, ħadd iżbalja b'ħafna modi. Isu iktar b'dak il-mod hija spjegata, ġifieri mhux għax il-bniedem ikkrea, mhux għax il-bniedem isu mhux għax Alla ġol bniedem għamel l-inklinazzjoni li jobot, jew għax Alla għamel ġol bniedem dik jew dik jew dik jew dik. Imma għax il-bniedem li fil-libertà tiegħu ma jirrispondix b'mod sħiħ għal dak li huwa l-ideal anka tiegħu stess, jispiċċa jiżbalja u jista' jiżbalja b'mod ikraħ probabbli bil-personalità u l-karattru partikolari tagħna wkoll.
Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Jekk jiena nkun programmer u nikteb dan il-programm u bil-programm intih ċertu ammont ta' attributi. Jekk f'dak il-programm jew biżball nuqqas tiegħi jew għax hekk niddeċiedi li daw l-affarijiet li qed noħloq ikollhom il-potenzjal li jagħmlu xi ħaġa, dak il-potenzjal jien fajtulhom. Biex minna ġiraffa għandha il-potenzjal illi tikol minn siġra għalli għax intajta dak il-potenzjal. Il-potenzjal minkejja li mhuwiex xi ħaġa li inti tara b'għajnejk u ma tistax tmiss huwa xi ħaġa reali ħafna. Issa li tefa' fina l-potenzjal li nkunu midinbin. Ma toġobniex biex Li tefa' fina. L-ewwel nett jiena affaxxinata mill-metafora nnifisha, ġifieri jiena affaxxinata mill-metafora li għalla programmer. Dik ukoll jiena ma nimmaġinax tant il-Alla bħala programmer. Rrid nieqaf naħseb ftit fuqha din. Forsi qed Però inkun naħseb għax ukoll ħanerġa' nibbaża fuq l-argument anka tal-libertà tal-bniedem imma sa ċertu punt anka dan is-sens ta' il-potenzjal fil-kreazzjoni fiha nnifisha li tiżviluppa bil-mod naturali tagħha, b'mod divers, b'mod kumpless. Imma mhux għax qisu programmer, ġifieri għalija dik ukoll hija metafora li għandha l-limitazzjonijiet tagħha. U għal-bniedem naħseb qed nipprova nagħti ħafna iktar enfasi fuq il-libertà għax propju hemm dan is-sens li minħabba l-libertà li jiġu konsegwenzi mhux għax tant għax Alla couldn't prevent them, ġifieri ma rridx nidħol qisu tant f'dak l-argument, imma għax hemm sens fejn il-bniedem għandu responsabbiltà u għandu responsabbiltà mhix biss li hija relazzjonali lejn xulxin, imma għandu wkoll responsabbiltà lejn dak li jiġri madwaru. Ġifieri f'dik ir-riflessjoni li kont qed ngħidlek ta' Maximus ukoll fuq dik kienet jenfasizza li l-bniedem kwa bniedem Adam għandu wkoll din ir-responsabbiltà li jikkrea u wkoll din hija wkoll idea interessanti fil-Kristjaneżmu li ovvjament il-bniedem jikkrea bħalma Alla huwa kreatura għax il-bniedem maħluq fl-immaġini tal-Alla. U li inti tikkrea għandha fiha l-kreattività. Dik li qed nipprova nasal għaliha. Jiġifieri iktar milli għax ara inti għandek il-potenzjal tagħmel dawn l-affarijiet kollha. Il-bniedem fil-kreattività tiegħu din ukoll jespondiha skont iż-żminijiet, eċetera, eċetera. Jiġifieri mhux għax inti you were programmed from the get-go b'dawn dan pakkett ta' 20, il-bniedem fl-iżvilupp tiegħu jiskopri wkoll metodi żgur mhux forsi il-bniedem fil-kreattività tiegħu li kultant tmur haywire ukoll minħabba iż-żminijiet u l-potenzjal anke tat-teknoloġija tiegħu jispiċċa jikkawża anke ħażen li huwa ikbar u differenti proprju għax il-kreattività żdiedet. Ix-qed nipprova ngħid li it is not, I think the metaphor of programming, it is too limited għax talaqa wisq bħala pakkett waqt li din tevolvi. Għax il-libertà tal-bniedem ukoll l-effetti tagħha jevolvu. Almenu jien hekk qed nimmaġina. Meta titkellem u disclaimer, jiena jekk torinix JavaScript m'għandix idea x'inhu Python. M'għandi ebda l-veri konoxxenza ta' x-xogħol ta' programmer, però meta naħseb dwar meta nitkellem ma' nies li huma ħafna iktar pereżempju konoxxenti ta' affarijiet bħal machine learning, per esempio, u large language models li jgħalmu. Ma nafx jekk large language models jgħalmux li nfushom ukoll, però machine learning hija xi ħaġa li dal-aħħar qed nisma'u ħafna dwarha sewwa. Xorta l-programmer fil-bidu ikun nisself dik il-magna l-kapaċità li tgħallem lilha nnifisha u issa dik il-magna qed iżżid l-għarfien ta' ħassess u taf fejn għandha tfittex biex issir iktar konoxxenti. Fil-fatt naħseb ħanemes mal-fatt li inti għandek ħafna interess ta' il-Kristjaneżmu
Sa noħroġ mill-metafora u ħanidħol fil-dinja materjali. Ħafna interess kif il-Kristjaneżmu u il-teknoloġija moderna kif qiegħda tisviluppa s-soċjetà, speċa x'inhi r-relazzjoni bejn dawn iż-żewġ affarijiet. Iftaħ naqra dik il-parti speċa ta' fir-realtà din naħseb bidiet għalija dal-interess ukoll meta kont qed nistudja teoloġija u kienet fil-fatt fit-teżi tad-dottorat tiegħi. Imma għalija mhux għax tant għandi interess fit-teknoloġija, għax għandi interess fil-komunikazzjoni fil-fatt. Isu l-interess tiegħi kien li dan il-messaġġ nisrani, dan il-messaġġ ta' fejqan, call it whatever you want, dejjem irid jiġi komunikat f'kultura. U kull kultura għandha il-potenzjal tagħha biex tirċievi l-messaġġ, għandha l-potenzjal tagħha wkoll biex il-messaġġ tawġu. U jiena naħseb meta kont qed ngħix fil-Kanada kont konxja ħafna, ovvjament għax jiena Maltija, u kont qed ngħix f'pajjiż kompletament differenti, u mill-ewwel it had hit me how different it is. U allura ovvjament kont tallimt li jiena l-kultura ma nħodix for granted, u allura l-istil ta' ħajja u l-mod kif il-bniedem jgħix, eċetera, huwa malleabli ħafna, dejjem jinbidel. U dak kien iż-żmien, ġifieri kont ngħix il-Kanada mort Toronto, rather bdejt nistudja lejliet September 11 biex nagħti sens ta' żmien. Dan ovvjament kien żmien fejn it-teknoloġija diġitali kienet qiegħda tisplodi. Ġifieri dan kien żmien fejn it-tranzizzjoni li beda Facebook, it-tranzizzjoni li beda dak iż-żmien Twitter, so the phenomenon of social media is growing. U jiena kont interessata ħafna kif f'dan il-bdil kollu mhux biex tas-soċjetà ma vera tal-kultura b'mod fundamentali, I was struck by that. Kif dan il-messaġġ nisrani jista' jekk hux se jkompli jagħmel sens jew inkella dan l-ambjent u x'minnu nnifsu kważi joħonqu dal-messaġġ għax hemm ċertu premessi li mhux se jibqgħu jagħmlu sens. Għaliex pereżempju jiena kont qed ninsisti fuq din l-idea li għall-Kristjaneżmu il-ġisem huwa importanti. Alla vera sar bniedem, ġifieri ma nistax jiena ma nemminx li Ġesu Kristu vera kien jeżisti, jew inkella t-twemmin ta' il-qawmin bil-ġisem. Ġifieri hemm dan is-sens qawwi tal-ġisem. Għax jiena kont qiegħda nirrifletti, kont qed nibda ngħix f'kultura fejn jiena stess il-mod kif jiena kont qed nikkomunika, most of it kien in a way that was disembodied. Ġifieri u dik beda l-interess tar-riflessjoni tiegħi, ġifieri jiena kont qed nirrifletti fuq dak li kienet jiġri madwari u bdejt ngħid naħseb bejni u bejn ruħi. U dan li qed nagħmel jiena se jkompli jagħmel sens meta din il-kultura li jiena qed nara qed tibda tieħu dan it-traġitt probably I can predict li it's going to go this way. What is this way? You describe it. Jiena dak iż-żmien qed nitkellem issa biss jien iddefendejt it-teżi 2011 biex tara kemm ilu, ġifieri kont qed nagħmel din riflessjoni jisu minn 2007, jisu minn dak iż-żmien kont bdejt nikteb u nirrifletti. That way, pereżempju, għalija kienet ovvja dak iż-żmien li il-mod kif aħna nirrelataw kien se jsir ħafna iktar tribalizzat jerġa'. Għaliex? Għax aħna konna qegħdin ngħixu kontinwament inħokku ma' xulxin. Metaforikament hekk konna din nagħmlu. Jurjal kemm aħna konna increasingly isolated with our jiena tinsix qiegħda f'perjodu fejn l-smartphone kien għadu qed jibda, it-tablet kien għadu qed jibda. Dak iż-żmien kont qed nagħmel din ir-riflessjoni, imma li qisu kien ovvju li d-dinja kienet tissir ħafna iktar żgħira, nirrelataw ma' xulxin ħafna iktar mill-qrib. U meta inti qed tirrelata ma' xulxin ħafna iktar mill-qrib, għandek ħafna iktar ċans terġa' of tribalization. Fil-fatt hekk qed jiġri. U ma l-iktar waħda li kienet naħseb tkidni, iktar milli tkidni I couldn't square it, ma kontx nifhem eżattament l-implikazzjonijiet tagħha, kienet propju din. Il-fatt li relazzjonijiet tagħna, il-fatt kif aħna nikkomunikaw, kontinwament hemm dan id-distakk li jiena qiegħda hawn u kontinwament qiegħda wkoll 1000 post ieħor. Jew għax qed nitteksja dak il-mument, ġifieri vera qed nikkomunika għandi here and now. Imma anke għax dak li jiena kkomunikajt ħajibqa' hemm. It was quite mind-blowing.
Imma għalija minn hemm bdiet din li jiena kont qiegħda sempliċement nirrifletti fuq dak li kont qed nara madwari. Interessanti għax dak il-fenomenu li inti tkun qiegħda għawel f'post ieħor. U għax li qabel kien riservat għal artisti, kantanti, kittiba li biex ħallu xi ħaġa fil-kultura li tibqa' tidwi biex taf kif forsi qed nisimgħu fuq ir-radio qed nisimgħu. Kienu ftit. Kienu vera ftit. U eventwalment speċa saret fakultà li kulħadd għandu aċċess għaliha. U ovvjament sar distorzjoni kbira ta' soċjetà kif qiegħda tissawar kif qiegħda tingħaqad li waslet għal naħseb ħafna fenomeni li għadna qas femnihom eżatt. Ġifieri naħseb hemm ħafna kaos u naħseb hemm nuqqas ta' kjarezza fl-informazzjoni li ngħaddu wieħed il-ieħor. Naħseb naqqas ukoll il-kapaċità li niddixxernu probabbli għax inti tant għandek overload ta' signals deħlin ġo moħħok. Illi fil-verità probabbli qas għandek l-ispazju, l-ħin u l-bandwidth biex tipproċessa dak kollu li qed tieħu ġo fik. Allura tispiċċa li tirreaġixxi minflok tikkontempla tipproċessa u mbagħad tieħu il-pass li jmiss u naħseb li għalhekk naħseb parti kbira mir-raġuni li qed naraw iktar ansjetà partikolarment fit-tfal u fiż-żgħażagħ ġejja minn hemm u partikolarment għalhekk qed naraw pereżempju resurgence tal-meditazzjoni pereżempju. Din l-idea li inti toqgħod fil-kwiet. Essenzjalment. Għax m'għandekx kwiet. Għax m'għandekx kwiet qabel. Innaf jekk inti l-mara qaltlek xi ħaġa u mbagħad mort għamil 6 sigħat tiġbor il-patata waħdek. Kellek ħafna ħin biex toqgħod tikkontempla u tinsa u tiġi f'konnessjoni mal-art u tiġi konnessjoni mal-bqija ta' ġismek, dak il-grounding kellek ħafna ċans biex tagħmlu, illum il-ġurnata vera m'għandniex. Allura issa qisna qed immorru nfittxu is-soluzzjonijiet għal dan il-kaos insomma li nħoloq. U ma nafx eżatt fejn ħatwassal, però lilin minn dan ir-riformazzjoni tas-soċjetà u xi tikkawża fis-saħħa mentali tagħna u x'qed jiġri bit-tfal tagħna u hekk. Il-Kristjaneżmu baqa' relevanti? Issa, diki, għax jien ovvjament bdejt, jiena teoloġija kont qed nagħmel, allura bdejt minn premessa ta' fidi. Ġifieri dak li jiena spjegajt qabel li jiena nemmen li Kristu huwa Salvatur tad-dinja u din essax tfisser għażminijiet kollha. Mela, b'xi mod u manjera din irid ikollha rilevanza għall-kultura tagħna. Ġifieri fuq dik m'għandix dubju. Il-problema li jiena kont qed nara hi kif dik ir-relevanza se tkun komunikata. Għax il-ground ta' kif qabel is-salvazzjoni kienet komunikata, per eżempju bit-teoloġija tradizzjonali li konna qegħdin nagħmlu li kienet more or less loġika, razzjonali, tagħmel sens, treġġi u dal-affarijiet kollha. Let's face it, fil-kultura tal-lum mhux biss intilef fil-lingwaġġ, imma anke dak li huwa razzjonali, loġiku jagħmel sens. Donnu ma tantx baqa' jipperswadina. Ġifieri, illum pereżempju fil-kultura tal-lum iktar ma tajjat donnok iktar se jkollok following, iktar ma sabata għaj kważi ħajkollok following. Ma nasibx li huwa fenomenu ġdid jiena. Le, mhux, min qed li huwa fenomenu ġdid. Iktar nies għandhom aċċess għal dak il-pulptu. Diki, preċiż, and necessarily so. Għax dak kollu li inti kontettajt fejn fil-kultura digitali, per eżempju, huwa ħafna iktar faċli because we are overwhelmed that we react instead of stop and reflect. Dik kollha mbagħad trid timmultiplika mal-fatt li kulħadd huwa connected. U l-vuċi ta' kulħadd hija ekwivalenti. M'hemmx sistemi fejn il-vuċi tiegħek, pereżempju, jekk hija vuċi ta' raġuni sensata, neċessarjament se jkollok following iktar mill-vuċi ta' xi ħadd ieħor li qed jgħid ħmerijiet u l-vuċi tiegħu mi sensata xejn. Però f'dinja fej il-ħna sensati meta kien hemm status quo li jkun naqra despotiku li jkollu ħafna iktar kontroll fuq min jgħid xiex. Speċa kien hemm
żmien fej dawk lilna sensati, ma konna probabbli mitu ħafna nies sensati li qatt ma smajnihom. L-internet illum il-ġurnata għall-inqas jtik dik l-opportunità li isma' għandek xi ħaġa sura xi tgħid Iva. għajda. U forsi jkun hemm biżejjed nies li qed jisimgħu kuj mbagħad il-messaġġ tiegħek jista' jibqa' jidwi u forsi tibni xi tip ta' pjattaforma li tagħmel sens. Ġifieri hija xafra ta' minn żewġ naħat, Iva. però żgur li fl-aħħar mill-aħħar hemm xi net positive jew net negative. Inti x'tikkonkludi? Mela, fir-realtà għadni ma konkludejt xejn u naħseb din ir-riflessjoni inni li bdejta snin. U għadni ma wasalx għal konklużjoni ta' il-kif in-net, once again, u argument teoloġiku li il-grazzja tal-la dejjem tibqa' preżenti, imma fejn issiba u allura x'inhuma dawk is-sinjali ta' żminijiet li għandek tibni fuqhom, dan huwa proprju l-proċess ta' discerniment. Jiena ma nasibx li huwa daqshekk ċar. Pereżempju, għadu kif spiċċa, għadu kif ikkonkluda dan il-proċess fil-Knisja Universali tas-sinodu tas-sinodalità. Għalija dak huwa mela dan prattikament proċess interessanti immens li għalija però narah li huwa interessanti immens propju għax juri sens ta' tama ta' net positive. Għaliex? Għax huwa proċess fejn mill-grassroots din oħra. Fid-dinja digitali il-grassroots għadhom jeżistu, that's another question mark ħani prova ma Jien naħseb li iva. Iva le anka In all of it's good and it's bad. Iva, imma xorta waħda f'dan it-tip ta' chaos fejn inti għandek this network. Imma ħan ninsaw dik il-biċċa. Imma l-idea għalmen wara dan il-proċess ta' sinodalità u sinodalità kull ma tfisser li qed nippruvaw nimxu flimkien. Qed nippruvaw nimxu flimkien. Kien li kemm jista' jkun wessa dialogu. Jiġifieri allura din il-perċezzjoni ta' Knisja Kattolika li tikkomunika biss top down u għal ħafna żmien naħseb dik il-perċezzjoni kienet pjuttost accurate li inti tikkomunika l-iktar top down, anka għax il-kultura dawk kienu l-għodda li kienet tatik biex tikkomunika. Allura il-vuċi l-iktar sensata wieħed kien jispera li tiġi komunikata top down. Illum jisa l-Knisja tibda tesplora modi iktar b'mod ċar, iktar minn orizzontali networked. Jiena nimmaġinhom bħala networked and then with nodes. In-nodes ikunu fejn jisom il-vuċijiet jinġabru b'xi mod u maniera jiġu flimkien biex inti mbagħad jerġa' jkollok komunikazzjoni bejn node u oħra. X'inhi l-iktar ħaġa li hija kumbattuta bħalissa fil-Knisja? F'liema sens. Filosofikament. F'liema sens ikkombattuta Ġifieri li hemm nuqqas taqbil dwarha. Jien ma naħsibx li hija ħaġa, jiena naħseb hija immaġini kważi. Jiena moħħi jaħseb ħafna bl-immaġini. Naħseb propju din li qed nisprova nispjega issa għada ta' diffikultà fil-Knisja, propju għaliex il-Knisja mdorrija, l-Knisja Kattolika qed nitkellem b'mod partikolari, imdorrija timmaġina li dan nifisha b'dal mod, top down. U ovvjament il-kultura qed turi li ma nistgħux inkomplu nikkomunikaw biss top down, irid ikollna iktar dal-immaġini ta' mixjin flimkien networked, għax hekk għandha bżonn biex inti jkollok komunikazzjoni li tagħmel sens fil-kultura li qed ngħixu illum. Imma ovvjament inti xorta waħda jrid ikollok proċess ta' purifikazzjoni tal-vuċijiet, għax mhux il-vuċijiet kollha qegħdin jippruvaw qegħdin jikkomunikaw eżattament l-istess verità. Ġifieri il-Kristjaneżmu għandu Li xorta tinħolaq ġerarkija, xorta Diki u hija propju fil-fatt iktar milli dini, imma hija ġerarkija għax il-mistoqsija propja hija ta' awtorità. Il-mistoqsija propja hija ta' kif flimkien se naslu flimkien li niddixxernu liema opinjoni iktar valida minn oħra. Però l-interessanti hi li l-Knisja kwa Knisja, ġifieri l-insara tul iż-żminijiet, dal-proċess fil-fatt diġà għamluh qabel, għax inti fir-realtà qabel hekk kellek pocket żgħar, knejjes żgħar. U meta kienu jkun hemm mistoqsijiet komplessi, bħal pereżempju kif nimmaġinaw li hu Alla, kif Ġesu Kristu jekk hux Alla, jekk hux bniedem, jekk hux it-tnejn, bliema mod kif se nikkwandraw din. Dal-proċess kienu jagħmlu. Kien ikun hemm ir-rappreżentant ta' kull komunità li kienu jiltaqgħu flimkien
u jitrexxjawha. Kienu jiġġieldu, kienu jargumentaw, u kienu mbagħad anke jispiċċaw jippersegwitaw il xulxin, ma beside the point. Imma l-proċess li ħabtu ras ma' ras kien isir. Fit-tradizzjoni tal-Knisja dal-proċess kien isir. U llum qisna qed nippruvaw nerġgħu nitalmuh. Imma qed nippruvaw nerġgħu nitalmuh b'mod ħafna iktar kumpless, anke għax illum il-Knisja hija mifruxa tas-sew mad-dinja u mhux mad-dinja magħrufa ta' dak iż-żmien. Il-Gont Fan Eurosport Garmin Relay Tri reġat mana. Nar il-ħadd 23 ta' Ġunju atmosfera dejjem tal-ġen jekk inx imsieħeb fi klabb jew qegħdin grupp ta' xogħol li tridu tiġu tieħdu sija buzz dan huwa l-avveniment għalik. Imla l-formola billi segwi l-link fid-deskrizzjoni. Nar il-ħadd 23 ta' Ġunju ir-Relay Tri narakom. Għalfej fil-kultura tagħna il-Knisja qed titlef daqstant mill-qawwa tagħha, mill-influenza tagħha. F'liema sens qawwa u influenza? Fis-sens li l-Knisja qed titlef in-numri ta' nies li jattendu. Isu aktar ma jmur inqas nies huma persważi mill-idea ta' ħajja reliġjuża, li jkunu huma reliġjużi. Ishom in-nies qed isibu sens mhux f'dak li tippretka l-Knisja, qed isibu sens ħafna bnadi oħrajn, uħud minnhom forsi ftit insibhom jiena materjalistiċi u vakwi, uħud forsi huma naf aspirazzjonali u naf intellettwali pereżempju. Jiena naħseb parti minnha hija proprju din, għax il-mod kif il-messaġġ qed ikun ikkomunikat, qed ikun ikkomunikat b'tali mod li mhux perswassiv għal bżonnijiet tan-nies illum. Jiġifieri il-lingwaġġ tal-Knisja minnu nnifsu illum għadu mhux attuned għal bżonnijiet kulturali tal-lum. Għaliex? Għax il-Knisja din l-idea ta' tradizzjoni fil-Knisja hija importanti ħafna li inti ma titlifx isek dak li inti akkumulajt matul iż-żminijiet, imma l-Knisja matul iż-żminijiet ukoll akkumulat lingwaġġ. U kultant we struggle to let go of it and we struggle li nkunu kreattivi. Għaliex dejjem hemm qisu forsi biża' jew forsi kawtela li qegħdin nippruvaw nipproteġu dak li huwa veru. Parti minnha hija dik. Jiena kif ikollok issaqsi lili l-opinjoni tiegħi wkoll, jiena naħseb li noqogħdu attenti li ma nimpressjonawx ruħna bin-numri. Jiġifieri il-fatt li għal ħafna sekli il-kultura kienet, nitkellmu fuq Malta, il-kultura kienet kattolika. Fir-realtà ma naħsibx li kien hemm wisq għażla. Jiġifieri jekk inti il-mod ta' kif tgħix il-ħajja normali tiegħek ta' kuljum kien determinat, il-kalendarju kollu kien determinat b'dan l-istil ta' ħajja, għax din kienet ħanerġa' nerbatija. Il-kultura kienet tassew il-perswasjoni spiritwali dak kollu li konna nitkellmu fuq qabel li qegħdin nippruvaw tassew nikbru dak kollu. Probabbli le. Għaliex? Għax il-bniedem normali, first and foremost you were right, it is about survival. U mhix faċli li tagħmel dan il-proċess ta' kwalunkwe reliġjon, ġifieri mhux qed nitkellem biss issa fuq ir-reliġjon Kattolika or whatever, imma dan il-proċess huwa pjuttost impenjattiv li persuna tipprova tinvesti kemm tista' biex tikber. Inti stess pereżempju meta semmejt l-eżempju tal-mama huwa proċess impenjattiv ħafna. Li naħseb li aħna on the whole ġeneralment naċ ta' bendu. Jiġifieri ma naħsibx li fil-maġġoranza fil-kollettiv aħna tassew nimpenjaw ruħna. X'qed nipprova ngħid? Qed nipprova ngħid huwa li dak li aħna konna nsejħulu għax perswas mill-messaġġ eċetera, probabbli kien iktar peer pressure more than anything else. Bħalma llum il-peer pressure tal-lum il-kultura iktar ma nafx insejħilha sekulari, anke ma naħsibx li hija tant sekulari, imma X'jiġifieri li tkun reliġjuż? Jiena xorta naħseb li l-bniedem in fondo ifittex dak li huwa ikbar minnu. Jiena naħseb li din hi fin-natura tal-bniedem. Imma jrid ikun hemm l-opportunità, il-willingness, jrid ikun hemm qisu biċċa effort, imma anke biċċa ftuħ.
Jiena naħseb li l-bniedem jibqa' reliġjuż. L-espressjoni tar-reliġjon tinbidel. Ħa ma nsejħilix reliġjon, l-espressjoni tal-ispiritwalità tinbidel. Pereżempju għadek kif semmejt, illum iktar forsi sar ħansejħulu moda. Ma nafx kwistjoni ta' moda. Anka x-xewqa fin-natura, li nkunu iktar fin-natura, x'għandna ħafna nuqqas tagħha. Li tkun anka preżenti fin-natura illum, għax ħajjitna hi iktar fil-belt. L-esperjenza fin-natura illum isa tikkonnektjak ma' dak li huwa spiritwali. Probabbli ma kienx daqshekk qabel fejn inti l-art kellek bżonna primarjament għall-għajxin, ġifieri dik ukoll noqogħdu naqra attenti forsi we don't romanticize this too much. Imma llum xorta hemm tiftix spiritwali, hemm min isibu fil-ġim, hemm min isibu fil-jogging, hemm min isibu f'ħafna esperjenzi oħrajn. L-importanti hi li tiġi anke in touch miegħek innifsek u tipprova tikber u tkompli tfittex. Jien naħseb li tfittex il-verità li ssaqsi l-mistoqsijiet diffiċli hija naturali għall-bniedem, imma forsi kultant aħna naqra żenin, ma nafx. Ma rridx nistemma li qed niġġudika għax naħseb għal kollox hemm żmienu waqtu fil-ħajja tal-bniedem. Li għaddili minn moħħi u għalli. U hemm il-karattri wkoll. Dan il-bżonn li inti ssib dik il-ħaġa li hija ikbar minnek għax inti semmejt il-fatt li inti tista' ssib sens jew skop fil-ġim jew fil-ġiri, nasib li hija xi ħaġa interna għalik innifsek. Però mbagħad hemm ukoll xorta din ix-xewqa li inti tkun parti minn ħaġa ikbar. U forsi dik tista' sessejjaħ l-ispiritwalità kultant, però mbagħad tista' wkoll titnawwar dik, jiġifieri f'moħħi ġuni naf meta tara ħafna komunisti fi żmien Stalin pereżempju, tara ħafna Nazisti li daw jridu jħossu sense of belonging, they think they found an ultimate truth in this politic. U naħseb li kultant dik ix-xewqa reliġjuża li hija impliċita f'moħħna li aħna netwildu biha, kultant biex nibqgħu fuq il-metafora jew l-analoġija tas-software, kultant indaħlu dak il-programm fiha u naħseb li hija ugwalment riċettiva għal ideat vera ħżiena. Ara, kollox jista' jitnawwar. Jiena naħseb li kollox jista' jitnawwar u propju dak huwa il-punt tad-dixxerniment. Li qegħdin fejn qegħdin, issa jekkux fil-ħajja personali tagħna jew fil-ħajja kollettiva tagħna, naħseb dejjem irid ikun hemm is-sens ta' u hawn fejn tidħol l-idea tat-tajjeb u l-ħażin. Li hemm ċertu proċessi li waslu għat-tnawwir u hemm ċertu proċessi li waslu għal ħajja aħjar. Imma xejn huwa abjad u iswed. Mela, ħana il-parti tiegħi hawnhekk, però għandi mistoqsija minn għand mill-Patreons. Ġiljan, għaddi l-għada l-mistoqsija. Il-patruni jistaqsu, miġibalilkom meħbib tal-Browns, partikolarment mis-servizz tal-Gut Health. Servizz li ovvijament nirrakomanda ħafna. Jien għamilt il-program u għadni ngħix bejwet bl-istess parametri. L-lum, disgrazzjatament, m'għandniex il-fact checker maħna li s-soltu jtella li il-mistoqsijiet fuq l-screen u għal-daqstant, isma din il-mobile tiegħi wkoll, u għal-daqstant ħajkolli nsaqsi l-mistoqsija minn fuq il-mobile. Mela, il-mistoqsija għand ħabib tiegħi Robert Formosa li l-tikaw ħafna fuq iċ-ċetta Champions u l-Leġendi dwar jekk il-bniedem mhuwiex intrinsikament tajjeb jew ħażin. Mussa naqsam mal-pubbliku Robert x'jaħseb imma mill-mistoqsija tiegħu naħseb ħadd inferixxi x'jaħseb Robert. Prova. John Malia, can you ask her the following, please? We live in an age where the influence of social media has become prevalent and people's behavior online has been shown to be very different from their behavior in the real world. Given that increasingly people are giving more attention to their online persona rather than their true selves, do you think that the principles of psychology and ethics that were developed over the last centuries still apply, or we will have to reevaluate human ethics and psychology in relation to our online behavior? Wow, quite a question. Mela, ħanara minn fejn ħanibda. Superficiali bissa għandi Patreon. Ħanara minn fejn ħanibda. Mela. Jina wieħed mill-hobbies li kelli
I shouldn't call it a hobby, għax fil-fatt kien parti mix-xogħol tiegħi, ma kont nieħu gost ħafna nirrifletti fuq din l-idea ta' liġi naturali. Which is quite an archaic idea, the idea of natural law. Però jena nsiba utli, u ironikament kont nsiba utli f'dan il-kuntest ta' kultura digitali. Għaliex? Għax nasab irridu niddistingu bejn dak li huwa essenzjal u dak li jiżviluppa. Jiġifieri jiena ma nafx il-persuna x'għandu f'moħħu meta jitkellem fuq ethics, per eżempju, imma jekk nibdew minn dak li huwa fundamentali li huwa l-orjentament għabbażi tal-discerniment lejn dak li għandu jenna nikbru iktar milli nitkissru. Hemm ċertu premessi li naħseb jibqgħu pjuttost kostanti. Ġifieri, għaliex jiena fit-teżi tiegħi meta t-teżi tad-dottorat tiegħi kont inkwetata fuq din l-idea tal-split, ta' disembodiment. Għax toġobna kemm toġobna l-idea li jiena nista' nkun preżenti hawn miegħek u nista' nkun 1000 post ieħor, xorta jibqa' l-fatt li jiena rrid nagħti każ tiegħi bħala Nadja fil-preżenza tiegħi anke fiżika, għax inkella xorta ħanoħloq distakk. Jiġifieri jekk aħna nibdew b'dak li huwa l-iktar bażiku fundamentali u jisu din l-idea ta' liġi naturali hekk tipprova tagħmel, hemm ċertu affarijiet li jibqgħu kostanti. Pereżempju, li aħna għandna nieħdu ħsieb ir-relazzjonijiet tagħna, speċjalment it-tfal tagħna, dawn huma affarijiet li huma kostanti. Imma l-mod kif se jinbidel. U bil-fors il-mod kif se jinbidel għax il-kultura qed tikkrea patterns ta' relazzjonijiet li huma differenti, qed għandha potenzjali li huma ġodda u differenti. Biex forsi noħdu il-digressjoni Jungiana għal gostu l-pjaċir ta' Julian li vera jieċtaru kull darba nsamil kelma Jung. Isu, meta il-nis jitlu online, kif qal Robert, ħafna drabi, u jien nara ħafna ġir fil-kummenti, l-imġiba tagħhom tinbidel. Ġifieri il-parti ta' shadow tagħha biex nitkellmu f'termini Jungiani, ta' shadow tagħhom tal-psika tagħhom parti kera li jinnaf jiġu fuq il-page tiegħi, pereżempju, joffenduni b'missieri, pereżempju. Fil-pubbliku qatt ma ġrat li fuq il-page tiegħi probabbli hemm 1000 ruħ li jagħmluha. Sewa. Speċa x'taħseb li jgħid da fuq l-iżvilupp psikoloġiku tal-individwi u allura s-soċjetà. Li inti taħseb li qabel ma kellekx fejn tagħmilha di, ma kontx se toħroġ fil-pjazza. Raġun mallija, għoddu. Kif? Imma hija mela l-ewwel nett aħna ma mmorrux fuq social media, aħna kontinwament fuq social media. So in a sense we are continuously living split personality. Naħseb kważi faċli tara b'dak il-mod. U naħseb dak kull punt għax aħna split u għalhekk kont qed nipprova nesprimija anke bbażi ta' liġi naturali, jekk aħna mhux se jkollna grounding li jiena Nadja qiegħda preżenti miegħek hawnhekk, imma għandha tkun l-istess Nadja li tikkomunika online. Dan l-split probabbli ħajkun ħafna iktar qawwi. Għaliex? Għax aħna umanament, jekk jiena da quddiemek, I am going to pick up on your cues, I am going to pick up on your non-verbals. U allura ma naħsibx nista' nkun pastaża miegħek because it's not nice. Imma online, jekk jiena mhix inħares lejk, ħafna iktar faċli jiena nispara bla doċċ, għax minix qed narak, minix qiegħda miegħek, minix vera connected miegħek. Imma din naħseb hija waħda mill-isfidi kbar li għandna li nkunu koerenti magħna nfusna, ironikament li nifhmu li anke l-preżenza tagħna diġitali hija aħna, issa din tirrikjedi disċiplina enormi. Li jiena daqqa waħda m'iniex biss responsabbli tiegħi nnifsi miegħek hawnhekk, imma jiena responsabbli tiegħi nnifsi ta' dak li ngħid, ta' dak li nagħmel kif inġib ruħi, ta' dak kollu li ħajrifletti lili f'dak kollu li nagħmel barra il-preżenza immedjata. Imma f'dan il-footprint immens ma jmur qatt online. Jiġifieri għalhekk naħseb li jrid jibda minn dak li huwa bażiku. Jien personalment fir-riflessjoni tiegħi qed ngħid issa t-teżi tat-dottorat u riflessjoni li għamilt wara
dejjem nipprova nara, all right, mela x'inhu l-iktar fundamentali, kif nistgħu niffurmaw ruħna li nitalmu nkunu Yeah. iktar umani. Għax hekk nitalmu nkunu iktar umani, nirrelataw b'mod iktar san, Yeah. nippraktissjaw relazzjonijiet b'saħħithom, forsi jkollna naqra tama li din nagħmluha wkoll meta jien m'iniex qed inħares lejk. Imma qiegħda sempliċiment nipprova nimmaġinak u mhux lilek biss irid nipprova nimmaġina, jiena rrid nipprova nimmaġina, x'ina għandha imma kulħadd ta' interact, irrid nipprova nimmaġina li persuna huwa bniedem bis-sentimenti tiegħu, bl-umanità tiegħu, li jiena dan fir-realtà min se niltaqa' miegħu qatt. Jiena żgur minix se ninsultak on social media issa li ltqajt miegħek personali, imma jien irid nkun ukoll kapaċi ma nagħmilix din ma' persuna li qatt min se niltaqa' miegħu face to face. U jien naħseb dik tirrikjedi dixxilpina ikbar, sens ikbar ta' umanità li rridu nrawmuha. U iktar diffiċli biex trawimha, Li huwa ġdid u diffiċli li jiena nikkontempla x'se jiġri fil-psikoloġija tal-bledmin, partikolarment tat-tfal tagħna, illi dan l-split one twildu fiha u l-split dejjem qed tikber. U aħna isna maħniex daqshekk attrezzati illi bħala soċjetà qed ngħid illi nagħlmuhom kif iġġestuha dik l-split u ma nafx jekk hijiex il-bażi ta' neurosis dik l-split li inti qed tossilla bej personalità oħra l-ħin kollu, ma nafx hijiex l-ewl ta' nevrozi u li minn fej probabbli ġejja nimmaġna jien din iż-żieda fl-ansjetà fit-tfal naħseb li wkoll hija ħafna informata bil-fatt li inti fid-dar fil-familja inti ċertu mod. Mbagħad tmur online u tista' l-iktar affarijiet antipaċi u koroħ u krudili dwarek tista' tagħmel 4 sigħat, 5 sigħat tesprimihom. Kelli esperjenza partikolari, jien għandi troll partikolari fuq il-page tiegħi li jgħidli l-iktar affarijiet ġifieri u xeni u koroħ u kattivi. Dal-għanu għed li għal-portu narfu. Kon għed barra. Umbela. U iktar ma t-naserek, t-namlu u jabru, tipu ċelaw. U bat għamil isma, uġi fuj. Għatlu, da, it-tali, għattela, kaxkot mal-mara, insomma, għattela, da, tali dil-mara tijaj. All right, signor, all right. Għattela, kif intu, all right, holiday, wek. U b'daqqa bdejn nitkellmu jisu, isni nafu. U bat il-mara, għattela, da l-ikbar troll li għandi fuq il-page. Għatlu jaqtaħħa naqa. U li, u xkultant inti tkun naqra ekku, naqa kritiku wis, u insomma, allora l-esperienza kienet vera funny, għax inti meta taqra l-affarijiet li jikteb dan raġel tara bniedem li huwa verament kattiv u jixtieq li l-ara affarijiet fid-dinja. Meta ltqajna wiċċ imwiċċ, l-esperjenza kif umanizzani, kif misli ideja wara da John bniedem ta' vera u John bl-espressjonijiet ta' wiċċu qed jgħid li tipu għalfej, bro. Għalfej tamilhom dawn l-affarijiet. Biex f'daqqa waħda il-konverzazzjoni, il-komunikazzjoni kienet differenti għall-aħħar, insomma. Jien naħseb psikoloġikament aħna għandna mod, aħna qisu għandna din il-limitazzjoni li hemm dawk li huma tagħna. Imma mbagħad dawk li ma nafuhomx b'xi mod u manjera nittrattawhom daqs li kieku mhumiex magħna. U naħseb by default dak li jiġri li online faċli ħafna naqgħu fuqha din li nassumu li niddemonizzaw. Naħseb dik hija the right word li we really go into the us against them. U naħseb hija għalhekk naħseb li iċ-challenge se jkun li b'xi mod u maniera nwessaw iċ-ċirku tal-empatija tagħna. U naħseb għandek raġun li aħna normalment iċ-ċirku tal-empatija tagħna jkun żgħir u b'xi mod irid jikber. U din hija skill li t-tfal tagħna probabbli se jkollhom ħafna iktar ċans biex jiżviluppawha minnha. Imma forsi anke tfal ta' warahom. Jien naħseb il-bniedem fl-aħħar mill-aħħar se jadatta, però ħajkun proċess fejn ħanweġġaw. Forsi nixxerja din mill-istudji li qed nagħmel bħalissa jiena jaffaxxinani u jwerwirni.
psikjatra li huwa lecturer tagħna li ta' spiss jisu niltaqgħu miegħu darbtejn fis-sena. Gianni Francesetti, gestalt psychotherapist u psikjatra kif qed ngħid. Fil-ġenerazzjoni żgħira jitkellem ħafna li qed jiżdied mhux tant neurosis imma anke personality disorders li jfisser li il-bażi fundamentali relazzjonali qed jitnawwar. Allura ovvja li imbagħad se jimmultiplika anke f'dak li huwa hemm barra, għax anke minn ġewwa huwa Dik kont innuta Madonna konna x'ngħidu jiena U ndunajt li l-Patreons batu xeba mistoqsijiet fil-verità. Jinsib li kellna mistoqsija waħda u għandi xeba mistoqsijiet. Li m'għandniex ċans għalihom il-lejla, żguralla ġifieri, ħajkollna nerġgħu nagħmlu oħra, nagħmlu oħra. Ħajkollok terġa' tiġi spirit, vera għalt ħafna interess. Di tal-split personality, neurosis, this anxiety, kont ninnuta jiena, meta kont immur teatru ma' missieri. Missieri kien direttur tal-teatru, kien imur Manuel u hekk, kien jiddiriġi ħafna plays, interessanti hekk. U kont ninnota li mbagħad meta tiltaqa' magħhom pereżempju ġimgħa wara dawn l-atturi, tibda tinnota li they are a bit more uncertain. Like some of them would have lost the anchoring of who they are. Għaxitlu ħafna fil-karattru. U allura nista' nestrapola għall-idea li inti mbagħad meta tidħol online and you're playing this kind of evil jester, let's say, and you just want to make everyone's lives miserable. But then you're going and you're picking up your daughter and you're hugging her and you're feeding her and doing everything for her and doing these beautiful things. Like that oscillation is so vast, and if you're doing it every day, it and can in cause... different circles, in a sense, you can be different people. Mux hekk, xbaħt ma jiskot kun teacher, per eżempju, daw l-affarijiet kollha. Isma' ħasaqsik l-ewwel mistoqsija li daħlet, però ħajkolli nistiednek biex terġa' tiġi darb'oħra għax il-jum bil-kemm missejnieh. Xtaqt naqbel naqgħu wkoll San Pawl miegħek, imma l-ħares niftħuhom kodba, kollax. Għall-ħares niftħuhom kollha dawn il-kodba għax nagħmlu bibija oħra. Mela, on Daphne Caruana Galizia's 7th anniversary of her demise, you wrote, "How could Malta, that calls itself Cattolica, allow such corruption, criminality, horror, and continue as if nothing had happened? Do you really think Malta is Cattolica where politics are involved, especially when most of our politicians preach min mana kontra tana, min mux mana kontra tana? 2. With reference to political scandals, do you think that towing the party line has become our most important value in politics? 3. Away from the Catholic rhetoric and following the last decade's political events, do you believe that Malta can achieve l-aqda nazzjonali which has been promised to us since the 1980s? Do you need a rephrasing of any of those questions? Because it's a lot. It's voluminous. Naħseb ħanibda bl-iktar waħda sempliċi. Għax jisu da kollu iġon ġima di l-idea Malta i kattolika. Għazad, nasib dik hija l-iktar waħda. Le. Ina li dana answer sempliċi ħafna. Għajtajtek, Ija kontinuazzjoni tal-li kontent prova ngħid qabel. Jiena naħseb Malta kienet kulturalment kattolika. Issa, jiena niddistingwi u dik kienet il-mistoqsija li anka kont għamilt miegħek meta konna ltqajna l-każin. X'infissru biha knisja? Li tkun kulturalment kattoliku tfisser li inti għandek il-kalendarju liturġiku, li inti għandek il-prassi tiegħek, li inti imma ma jfissirx li inti tassew għandek it-trasformazzjoni li hija tassew tipprova tgħix bl-aħjar mod possibbli ħansejħulhom il-valuri tal-Vanġel. Iġviri, jiena meta qed ngħid Malta mhix tassew kattolika, hija fuq dak il-livell li Malta kellha il-qoxra imma ma kienx ifisser li l-Maltin qaddisin. Ma nasibx li l-Maltin kienu qaddisin 50 sen ilu, 100 sen ilu, 200 sen ilu u laqqas illum. Biex tkun kattoliku. Qaddisin. Biex tkun kattoliku trid tkun qaddis. Mhux li kollok l-aspirazzjoni li tkun. Biex tkun tassew mela, biex tkun tassew nisrani, jiena naħseb li hemm bżonn li almenu tipprova tkun koerenti, iva. Għax hekk m'aħniex qed nippruvaw biżżejjed li nkunu koerenti, ma nasibx li għandna nsejħu lil nfusna nsara.
Dan kien l-argument ta' l-ewwel teżi li semmejtlek fejn jiena kont wasalt tal-konklużjoni. L-ispirtu jista' ifejja u jitrasforma lil kulħadd. Però jekk inti qed isseħħlilek innifsek nisrani, għandek responsabilità ikbar ta' xhieda. Mhux għandek responsabilità ikbar ta' xhieda, għandek ir-responsabilità ta' xhieda. That you live who you proclaim to be. U jiena naħseb hemmhekk ma naħsibx li aħna daqshekk koerenti. Imma ovvjament kulħadd irid jagħmel l-eżami tal-kuxjenza tiegħu. Issa, jiena Nadja nagħmel l-eżami tal-kuxjenza tiegħi meta nkun qed nillekċerew u nkella nagħmel affarijiet oħrajn nagħmel f'ħajti. Politiku jrid jagħmel l-istess. Jiġifieri, politiku li seħħ lilu nnifsu nisrani jrid jagħmel l-istess. Imma jiena ovvjament m'iniex il-kuxjenza tiegħu. Jiġifieri jew tagħha. Jiġifieri ma nistax inkun jiena li ngħid x'għandhom jagħmlu. Aħna bħala poplu però li nivvutaw nistgħu nifqu nirriflettu u ngħidu x'tip ta' politiċi nixtiequ li jirrappreżentawna, x'tip ta' futur nixtiequ għal pajjiżna, dik hija responsabilità li forsi jiena għandi meta jiena nivvota. Imma nasal sem. Nistgħu wkoll nitkellem, konna qed nitkellmu fuq social media. Imma kulħadd għandu responsabilità tiegħu wkoll, però kollettivament le ma naħsibx li aħna ngħixu tassew. Jiena naħseb nistgħu nagħmlu naqra aħjar. U naħseb dejjem stajna ta' imma fi żminijiet qed ngħixu fihom illum naħseb nistgħu nagħmlu aħjar. U iva, għalija personalment dak li ġara 2017 għalija kien pjuttost xokkanti. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. I have an existential question for her. The human trajectory seems to be set to become a space-faring nation. Can you repeat that, please? Mela, the human trajectory seems to be set to become a space-faring nation. I think he means species. So, li dal-waqt għanibdew induru l-spazju. Okay. So, probably nikkolonizzaw Mars. All right, okay. Mars, Elon Musk. Okay. Nasib l-emmek sejra dil-mistoqsija ħanara. How does God fit into humans conquering the galaxy? Will we be converting aliens to Catholicism? Mela, l-persuna u jew i clearly jaf li jina trabbejt fuq Star Trek. L-ewwel net irridu naraw aħna x'sensibu għaljeni, mbagħad naraw. Wow, mela, x'taħseb? Biex ta' ħanamlu bħalma milna in the New World, meta morna u sibna l-Indjos u id-deċidejna nikkonvertu għom il-daw. Ħalli naslu hemm l-ewwel mbagħad naraw. U mbagħad tieħu deċiżjoni hemmhekk. Mela, u inutli nimmaġinaw dak li s'issa għadna ma nafux li jeżisti. Però mistoqsija hija tal-ġen. Iva. U jiena taffaxxinani għax vera jiena trabbejt fuq Star Trek. Taħseb li naslu semmek jew illi nibdew nduru mal-galassja qisu xejn mhux xejn? Ħanajdlek, considering x'aħna nagħmlu, ma nafx fejn maħniex se naslu. Ma nafx, ma nafx. Minix physicist, ma nafx. Hemm physicist li nħobb insegwi Michio Kaku, taf li mhu l-Ġappuniż. Hemm physicist ili nsegweh xi 20 sena u baqa' qisu l-istess tal-ekwali, llum nespandu xi ngħid da. Imma taraħ l-istess bħalma kien 20 sena ilu, xaru bajda, vera qisu karattru ta' comic book. Jeans. U jitkellem ħafna fuq insomma first civilization, second civilization, third civilization. Għandu daw il-parametri kollha insomma ta' kif tiżviluppa ċivilizzazzjoni sa ma tasal biex tuħu l-enerġija mill-temp. Very interesting, very interesting. U he seems to believe that we are on the cusp of becoming civilization 1 li hija ċivilizzazzjoni li nexxet tkun immortali li nexxet ikkontrolla t-temp u xi ħaġa oħra. Però il-biża' hi illi jew il-punt ta' attenzjoni li l-istess ċivilizzazzjoni li jirnexxilha tagħmel dawn l-affarijiet kollha li ġifieri conquers death is the same civilization that can destroy itself. Għalax paradoss.
Għalek, biex ta' ma setax neħħija di mill-equation, kontet najlek. Mela, Nadia, immensament, grazzi, nittama Thank you, li Ħad gost ħafna, Iva. ħad gost. Iva. Tajjeb. Għalija kien eżerċizzju mentali kbir, ġiviri. Għet nħosni, bil-tuħta laħan bej widnejja. Grazzi ħafna, Thank you ħafna. Always a pleasure. Ħalli min jarak. Dal-boħra. Alright, grazzi tal segwejtuna, lejli tajjeb. Ciao. Mela, tlaqna?